Bonġu kulħadd. Il-poezija hija l-ġenru l-aktar għal-qalbi, l-affarijiet l-aktar li ktib tal-qalbi kieku kellhom il-kodba tiegħi jekk ħaqhom jibqgħu. Jitwarbu, nitlob sempliċement li jibqa' l-ktib tal-poezija tiegħi fi dak huwa l-eżis u l-aqwa ħaġa li għandi f'ħajja. Il-professur Oliver Frigieri, poeta prolifiku, kritiku u awtur ta' romanzi li huma magħruf f'Malta u barra minn Malta. Fisem il-Gvern u l-popolu nagħtik l-insinja ta' membru tal-Ordni Nazzjonali tal-Meritu. Parti mis-sena tal-awtur qabel xejja li jkun fid-din leħi nnifsu. It-tieni li jirrealizza li huwa mhux aħjar jew differenti mill-aħħar. Ġifieri jikteb għalik kieku kien il-bidem tat-triq, wara kollox huwa jkun fit-triq wara jkun wara skribani. Tajjeb ħafna, verament għamilna biċċa xogħol tajjeb mal-PBS, nirringrazzjahom ukoll hawnhekk uffiċjalment. Merħba, għajna biex ikonna attività partikolari speċjali dwar il-poter tal-kelma, politiku u letteratura ta' Oliver Frigieri. U għalhekk nixtieq nilqakom fil-Parlament ta' Malta propri biex nagħtu ġieħ misħoq lill-Professur Oliver Frigieri li twieled il-Furjana nhar is-27 ta' Marzu 1947. Alla ġwi sejjaħlu minn fostna fil-21 ta' Novembru ta' l-2020. Qed niltaqgħu allura f'dan il-Parlament fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għaliex ukoll inħossu l-ħtieġa li kemm il-Parlament kif ukoll l-Università ta' Malta permezz ta' Dipartiment tal-Malti u Dipartiment tal-Politika Pubblika nagħtu qima u ġieħ misħoq lill-Professur Oliver Frigieri għal wirt letterarju fad kbir ta' poeżiji, romanzi u artikoli, ħafna minnhom kif tafu nkun pubblikati anke f'diversi lingwi oħra, u s-sem tiegħu fit-tagħlim u l-apprezzament tal-isem Malti kemm f'pajjiżna, però ngħid ukoll lil minn pajjiżna. Fl-1968 mir-riċerka li għamilt, ovvjament biex ikun nista' nipprepara anke diskors, Oliver Frigieri kien igradwa mill-Università ta' Malta fil-Baċċellerat fil-Malti u Taljan Filosofija u għallem il-Malti u l-filosofija fil-livell sekundarju. Fl-1975 Oliver Frigieri kiseb ukoll il-Masters degree fil-letteratura Maltija ukoll mill-Università Malta.
Fl-1976 mbagħad inħatar assistent lettur fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università Malta. Sentej wara kiseb id-dottorat fil-letteratura Maltija u fil-kritika letterarja mill-Università Kattolika ta' Milan, l-Italja. Dik is-sena stess Oliver inħatar ukoll lettur u fl-1988 professur assoċjat. Fl-istess sena huwa ntażeb bħala kap jew ċer tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università Malta li ma kariga huwa okkupa sal-2002. Mill-1990 l-Università ta' Malta kienet ħatritu wkoll professur. Matul ħajtu wieħed jista' jinnota li professur Friġġieri stinka u flimkien maħbiebu li jħobbu ovvjament il-lingwa Maltija, ħadem biex il-lingwa Maltija tikseb l-għarfien li jisħoqilha fatta inizjattivi importanti. Tajb ngħidu pereżempju fl-1967 Oliver Friġġieri ma' sħabu kittieba tal-Malti waqfu dak li nafuh bħala l-moviment Awmin Letterarju. Oliver Friġġieri jkun l-editur tal-ġurnal tal-istess saqda il-Pols. Dan kien bil-1974 u 75 kien hemm sena minnhom. Ma fl-1971 Oliver Friġġieri waqqaf ukoll il-ġurnal Satar għall-istudenti tal-iskola sekondarja. Inizjattiva oħra importanti fl-opinjoni tiegħi kienet li ttieħdet minn Oliver Friġġieri kienet flimkien ma' Pawlu Mizzi għal jaħfillu li t-twaqif tad-dar ta' pubblikazzjoni tal-kodba bil-Malti, Klab Kodba Maltin, dan kien fl-1970. Mbagħad fl-1980 Oliver isir l-editur tal-ġurnal tal-istudji tal-lingwa Maltija Journal of Maltese Studies. Bekk il-professur Friġġieri mhux biss kien għalliem tal-Malti, iżda ngħid li ta' sem tiegħu flimkien ma' oħrajn biex jitwaqfu strutturi importanti ħafna kemm għal dawk l-awturi li jikbu bil-Malti, imma jitwaqqaf ukoll ġurnal akkademiku dwar l-istudju u l-istudji dwar il-lingwa u l-letteratura Maltija. U għalhekk hemm ħafna biex jitwaqqaf u titwaqqaf dar ta' pubblikazzjoni biex tgħin lill-kittieba jippubblikaw kodba bil-lingwa Maltija. Imma dan kollu juri illi l-imħabba li Oliver Friġġieri kellu għall-isem Malti, l-isien tal-poplu u n-nazzjon Malti, l-nazzjon fl-1964 kiseb l-indipendenza mir-Renju Unit u ngħaqad fil-Komunità Internazzjonali ta' Stati Sovrani. Bisħubija ovvjament fis-sittinijiet fil-Ġnus Magħquda u mbagħad fil-Kunsill tal-Ewropa, imma importanti intedni dal-punt għaliex għalkemm bosta Maltin kienu diġà taw sem tagħhom fl-iżvilupp tal-lingwa Maltija u l-letteratura Maltija, irrid nirrimarka li Oliver Friġġieri wkoll flimkien oħrajn mhux biss tħeġġu mix-xogħlijiet lettarji Maltin kbar li ġew qabilhom, nsemmu pereżempju Gian Anton Vassalli, Giusia Muscatazzo Pardi, Annibal Prega, Alfons Maria Gallia, George Pizzani, insomma lista Rosa Briffa, Erin Sergio-Glot, il-professur Giuseppe Aquilina, Camino Vassallo, Antonio Diġ u oħrajn. Li l-koll jiġrilhom it-tislima tagħna anke f'dan l-attività li għandna hawnhekk fil-Parlament, il-koll ħabirku biex il-poplu Malti jaraf l-aktar l-importanza tal-lingwa u jaqra u japprezza il-kitbiet bil-Malti. Mex għalfejn ngħid imma l-lingwa u l-kultura, il-fidi u t-twemmin, drawiet u anke l-istorja huma fost l-elementi biex ngħidu hekk fundamentali li jsawru poplu u nazzjon. Kemm sabiħa li wieħed ikun protagonista ewlieni bħalma kien Oliver Friġġieri ta' dawn l-elementi li jsawru l-karattru tal-poplu u n-nazzjon. Il-professur Friġġieri narah li għandu jitqies fost dawn in-nies il-kbar tal-poplu, ta' pajjiżna, tan-nazzjon tagħna. Għax iddedika ħajtu bħala mhux biss studjuż u għalliem, imma kienet mill-awturi ewlenin u promotur tal-isem Malti u l-letteratura Maltija. Irrid ngħid ukoll li Oliver ħadem ukoll u kien bniedem ta' fidi u kien għaref għaliex Oliver kien ukoll ħassieb imma kien għallim
kien għallim tal-filosofija u edukatur, però kien anka politiku. Irrid nagħmel din rimarka għaliex għalkemm qatt ma kien membru tal-Parlament. Fil-ħidma tiegħu tul ħajtu huwa saħaq fuq l-importanza li Maltin ħabbirku għal ġid komuni. Kien jemmen ħafna fir-rikonċiljazzjoni. Fil-waqt li huwa għaraf is-soċjetà hi minnha nfisha dinamika u għalhekk il-ħin kollu qed tinbidel, xorta Oliver wissa lil-ħutu Maltin, inkluż lilna llum, u anka l-ġenerazzjoni ta' għada biex dejjem inkunu lejali lejn xulxin. Inħobbu li xulxin bħal aħwa, inkunu sensittivi lejn ħtiġijiet anka materjali taħudna kemm Maltin u frustieri għax il-koll Alla sawwanna ġbija tiegħu innifsu. Oliver ukoll irid ngħid li kien bniedem ta' fidi kbira u jemmen bisħieħ fl-eżistenza u fil-preżenza ta' Alla mal-bnedmin. Kien jisħaq li aħna l-bnedmin għandna nkunu umli fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Fl-erf il-bniedem jiskopri l-imġieba tajba, l-imħabba u l-ħniena li għandna l-kollna il-koll lejn xulxin. Jien niftakar okkażjoni partikolari, ftit li ntqajt Oliver, però kien hemm waħda li ntqajt miegħu fit-tul. Konna jiena Richard Vella Laurenti, forsi ta' fuq, u għal ħfillu Mario Briffa li kien jgħallem Sana Luigi li Mario kont nafu sew għax kien telef l-ommu missieru kien ġew maqtula ħaltarxien niftakar dak iż-żminijiet. Konna għamilna laqa flimkien u kilna flimkien u verament il-ħsibiet ta' Oliver kien dejjem u għalhekk kellu ħsibiet politiki b'saħħithom ma kien jemmen ħafna fir-rikonċiljazzjoni ikunu x'ikunu ċirkustanzi. U allura fil-kontroversi politiċi Friġġieri iħeġġeġ lil Maltin biex jingħaqdu iħobbu li xulxin u jippersistu fit-tajjeb. Fil-fatt l-indipendenza għall-Oliver titqis bħala xewqa tal-poplu Malti lejn żvilupp u progress kulturali, ekonomiku u soċjali lejn orizzonti ta' 20 għani u dinjitus li għatta pajjiżi Ewropej oħra kienu diġà kisbu. Imma minkejja kull diffikultà u ostakoli ta' natura politika inkluż iż-żmien ta' wara t-tieni gwerra dinjija, l-era postkoloniali u dik ta' sigurtà internazzjonali kien jisħaq ħafna fuqhom Oliver Friġġieri. Bħala Malti, Oliver kien gburi wkoll bl-eru Arab u Semitiċi. Irid nagħmel ċara li il-kultura tal-poplu Malti kienet ukoll imniżġa f'dan ħsibijiet. Iżda fl-istess waqt għaraf li fiċ-ċokon tiegħu tul l-istorja tiegħu il-poplu Malti żewwa ir-romantiċiżmu Ewropew b'mod mill-aktar prominenti il-Latin ovvjament u Taljan u anke ngħidu f'lingwi oħra u kultura. Hawn jilmaħ id-dimensjoni Euro-Mediterranja tal-poplu fost l-iżgħar fost il-ġnus kollha. Hawn ukoll tisboq il-vokazzjoni tagħna il-Maltin li nħelsu minn kull rabtiet li xekklu l-armonija u sliem fost il-ġnus. Id-Dikjarazzjoni ta' Malta Repubblika mill-Parlament ta' Malta fit-13 ta' Diċembru 1974 u l-eluq tal-bażijiet militari tal-Ingliżi f'Malta fil-31 ta' Marzu 1979 jitqisu anke mill-istess Oliver Friġġieri bħala deċiżjonijiet li kienu importanti għal pajjiżna li jkomplu jsawru lill-poplu Malti bħala wieħed tas-sew indipendenti u sovran vokazzjoni u politika barranija li tippromovi islim u progress fost il-ġnus. Wieħed irid jammetti li dawn iż-żminijiet ma kinux faċli għall-poplu Malti. Tant li fostna kien hemm anke suspetti, irid ngħid, u nuqqas taqbil politiku mal-rigward tal-ġejjini ta' Malta. Jiena hawn Oliver Friġġieri li ikun protagonist minkejja l-offiżi personali li kienu jsurulu fil-konfront tiegħu. Fejn pereżempju kien hemm inkiteb min m'għandux jagħmel jikteb ktieb. U dan huma xi ħaġa li qed nagħmel osservazzjoni għaliex ovvjament irid nagħmel osservazzjoni b'mod li għadda mid-dibatija bħala persuna. Ir-rumans pereżempju fil-Parlament ma jigruxxuri jitqies minn ħafna bħala s-sem ta' Professur Friġġieri għal konflitt ta' dejat fost il-mexxejja politiċi
tas-78 u ngħid anke t-tmeninijiet. U stess jammetti li dak il-konflitt bħal dak li seħħ aktar qabel mill-awtoritajiet ekleżastiċi kemm qabel u wara l-kisba tal-indipendenza ta' Malta kien konfront tiebes ħafna li ġab lill-poplu Malti f'xifer u jgħid gwerra ċivili. Ovvjament osservazzjoni jibsa, però kien korrett għal mod kif ħaseb. Hawn huwa jfaħħal l-għaqal tal-mexxejja politiċi Maltin li minħabba s-sinċerità lejn art welidhom huma min huma il-poplu Malti huma għarfu li għandhom jilħqu b'kompromess bejniethom b'ġieħ is-sewwa. Allura bl-emendi kostituzzjonali maqluba dwar l-istess status tan-newtralità Malta u d-dritt ta' min jikseb il-maġġoranza tal-voti fl-elezzjoni għandu dritt jiggverna. Witta triq għal aktar deċiżjonijiet politiċi importanti fost dawn, pereżempju, is-sħobija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 wara li kien hemm ukoll kif jaf kulħadd ir-referendum u konsultazzjoni tal-elettorat f'Marzu tal-2003. Nagħmel referenza għal kodba tiegħu, pereżempju tfal jiġu bil-vapuri tal-sena 2000, Lajib Nazza niġu lura 2006, Fjuri li ma jinsfux 2008, Oliver Verġieri jista' jitqies li qed iħares lejn l-modi imma jirrakkonta l-modi tal-poplu Malti u tiegħu stess sabiex aħna kull min huwa qarrej li qed ngħixu llum narfu l-modi ta' ġensna nitalmu ħalli blaqal nitbedu minn dak kollu li bih nistgħu nweġġaw. Importanti ħafna li l-koll kemm aħna għandna nħabbirku biex dejjem nagħmlu it-tajjeb ħalli mit-tajjeb li aħna stess nagħmlu u ngawdu minnu kulħadd. Fis-soċjetà tal-konsum, speċjalment llum, u li tħeġġeġ l-individwi jagħmlu użu sfrenat minn dak kollu li jeżisti madwarna. Saħansitra jwarbu dak kollu li mhux utli għalihom. Oliver Ankawn ta' bniedem għaref li kien u għadu kien ħafna prudenti. Fil-polemika jekk aħna bħala Maltin għandniex nagħmlu biss dak li hu utli bi prudenza li ma bħala nerġa' ngħid Oliver Verġieri jiddeskrivi dik il-kontroversja bħala problema ta' lingwa. Ħaġa li tolqot lil kull ġens u poplu. Anzi jgħid ma konniex qed nifhmu lil xulxin u x'qed ngħidu. Bħala edukatur u bniedem għaref, Oliver Verġieri jisħaq it-tagħlim iwassal biex persuna tkun edukata b'mod sħiħ bis-sħuħija kollha tagħha. Infatti f'intervista tal-2017 u spjega dal-mod u nikkwotah. Mingħajr arti ikollok bnedmin barbaru. Mingħajr xjenza ma nistgħux nagħmlu xejn. Mingħajr ambjent kif se ngawdu n-natura. Mingħajr fidi ma nistgħux narfu x'inhu tajjeb. Bniedem mingħajr arti, xjenza u fidi mhuwiex komplut. Għandna jkollna rispett kbir l-edukaturi u l-għalliema. Malta hi li llum, grazzi għal ħidma bl-għajeda. Il-bżulija ta' missirietna u ta' ommijietna, u s-sens qawwi ċiviku ta' doveri u l-flessibilità fil-ħidmiet u xogħlijiet li jagħmlu Maltin tal-modi li qed nintalbu aħna llum u aktar qudiem uliedna. Ma nistgħux inħarsu lura, irridu bil-fors inħarsu il-qudiem. Pajjiżna ma jistax jieqaf. Jekk tassew inħobbu l-pajjiżna u l-ħutna Maltin, jeħtieġ nevitaw kwistjonijiet interni bla bżonn jew ta' bejnietna. Jeħtieġ nitkellmu u niddiskutu aktar u nkunu kritiċi aktar fil-ħsieb u l-affarijiet isiru aħjar li minnhom igawdi kulħadd, inkluż iż-żgħar u dawk li għal xi raġuni jkunu waqgħu lura. Pajjiżna jeħtieġ li jibqa' jġedded mingħajr ma jitlef il-karattru tiegħu. Il-poplu Malti ma jistax jibqa' statiku, iżda jara fi żminijiet mingħajr ma jitlef l-elementi bażiċi li jagħmluh Malti dak li hu. Intemm l-intervent tiegħi billi nisħaq fuq ix-xewqat li huna l-professur Oliver Verġieri waqt li nsellem lilu issa qiegħed fi ħdan Alla l-Missier nitolbu sabiex hekk kif fil-kitbiet, fil-romanzi, il-poeżiji tiegħu, il-wirt u l-memorji tiegħu hawn fartna jitqiesu bħala il-wirt kollettiv tiegħu għalina nitolbuh biex l-ispirtu huwa jibqa' magħna iħarisna
jisħaq magħna biex ninaqdu aktar flimkien u nħobbu aktar lil Malta għażiża tagħna biex tassew nkunu poplu ferħan ferm dak kollu li hu tajjeb u li nħobbu l xulxin u l-bnedmin. Nirringrazzjakom. Issa niġi biex nistieden l-intervent ta' Dr. Mario Tomas Vassallo li huwa l-kap tad-Dipartiment tal-Politika Pubblika. Sur President, huwa tal-akbar soddisfazzjon għalina l-kol dal-għodu illi il-qajtna hawnhekk fil-Kamra ta' Rappreżentanti tal-Poplu biex niftakru u nfakru il-wirt letterarju tal-Professur Oliver Frigieri ta' dak li qajjem rivoluzzjoni tal-ħsieb permezz tar-rumanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri. Waqt li jarrax u sfida l-aġenda ta' dawk fis-seta kull meta kibritilhom rashom u insew l-żgħir u s-soktaw jemarġinaw lil dawk li kienu diġà mġembin. Għalhekk l-għażla ta' dan il-post propju hawnhekk tant uniku prestiġjuż mhux biss huwa sinifikanti għal bistajna ntellaw il-Konferenza Nazzjonali tal-lum imma wkoll mill-aktar simboliku. Il-pinna nifieda ma' qatt kattiva ta' Frigieri ħafna drabi titkellem dwar il-politika u l-poter, dwar min imexxi u min jitmexxa, dwar il-kuntratt soċjali li xi drabi jiġi sfruttat minn xi ħut li jgawdu dawn is-siġġijiet li qegħdin fuqhom illum. Għalhekk illum id-Dipartiment tal-Politika Pubblika fih dan il-Fakultà tal-Ekonomija, l-Ġestjoni u l-Kontabilità għaqad l-impenn tiegħu mad-Dipartiment tal-Malti fih dan il-Fakultà tal-Arti biex nistħarġu l-poter tal-kelma fl-isfond tal-politika u l-letteratura ta' Oliver Frigieri. Kif qed inti, Sur Speaker, Oliver ħallinna wirt kbir, ma dan mill-wirt mhuwiex biss bris il-letteratura u l-psikoloġija tal-Maltin, għaliex Oliver Frigieri kitbietu ġiet esportata peress li xogħlijiet inqalbu f'aktar minn 20 lingwa differenti. U allura il-poter tal-kelma Maltija issa huwa miżruħ u tradott f'tant lingwi madwar il-globu. Illum magħna għandna l-akademiċi, inkluż ukoll b'mod partikolari nsellem lil Professor Kallus tal-Kap tad-Dipartiment tal-Ingliż, grazzi ħafna li ġejt, l-istudenti u r-rappreżentanti ta' diversi istituzzjonijiet, b'mod partikolari l-istudenti, grazzi, tal-Malti u tal-Politika, u wkoll rappreżentanti tal-għaqdiet li jaħdmu bris il-Malti, il-letteratura u l-governanza tajba. Ellenin fosthom is-Sur Charles de Guara, l-Awditur Ġenerali. Għandna magħna wkoll il-familjari tal-Professur Frigieri, is-sinjura tiegħu u bintu l-Għażiża l-istess kif għandna magħna lil xi wħud li servew f'dil-Kamra fl-modi. Din hija l-ewwel konferenza fih dan sensiela ġdida ta' avvenimenti msejħa Lingwa Politik imtella mid-Dipartiment tal-Politika Pubblika u d-Dipartiment tal-Malti fih dan l-Università ta' Malta. Mod partikolari nirringrazzja lilek, Sur President, li wrejt interess kbir f'din l-inizjattiva sa mill-ewwel darba li avviċinajnik, lill-amministraturi tal-Parlament, partikolarment il-Pier Mallija u n-nies tiegħek, lill-Dr. Michael Spanjol, kap tad-Dipartiment tal-Malti li miegħu ħdimt għalenija biex stajna ntellaw dan kollu, l-nies tiegħek, inkluż Dr. Bernard Mikallef u Chris Bezzina li ħdimna għalenija flimkien. Nawgura lil dawk kollha mistednin hawnhekk u lil ħafna oħrajn li jinsabu jsegwuna fuq it-Televiżjoni tal-Parlament, ir-radju tal-Università u l-mezzi tal-midja soċjali nofs ta' nhar ta' imbix il-ħsieb. Ringrazzjak, Dr. Mario Tomas Vassallo, issa nistieden l-Sinjura Marcellin Gallia biex taqra silta mir-romanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri. Sur President, se nkun qed naqra silta mir-romanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri. L-imġiba tagħkom hija tipika ta' gladjaturi. Il-burdata tagħkom dejjem violenti. Wiċċkom dejjem imaddab, leħenkom dejjem għoli, klimkom dejjem inigges. Insejtu kif titbismu, ma tallimtux kif tħobbu. Biddiltu l-gżira f'żewġ tribujiet imqanqela.
Titkellmu dejjem kontra l-avversarji u mhux favur il-valuri magħżulin minnkom. Sarraftu l-intelligenza fi snobbiżmu, bnejtu l-kult tal-medjokrità u rawwimtulna l-ambjent tal-ġungla. La darba m'għandkomx demb, ġeltuna naqtaw dembna wkoll. Inneutralizzajtu l-valuri oġġettivi u pakkjajtuhom fil-frażi motivazzjoni politika. L-injoranza tagħkom tattuha taħt il-preġudizzju kontra l-ħaddiema tal-moħħ, waqt li identifikajtuha mal-ħaddiema tal-id, li mingħalikom mhumiex intelligenti daqs il-bqija. Insejtu li l-ebda moħħ ma jaħdem mingħajr id u l-ebda id ma tiċċaqlaq mingħajr moħħ. Identifikajtu l-medjokrità mal-kultura popolari. Ġibtuna nistħu mill-identità tagħna. Waqqajtulna l-istorja, tradizzjonijiet, il-lingwa, kull ħaġa li bnejna b'moħħna u bdirajna ma' żmien. Qegħdin tħarsu lejna bħala mezz biex tiksbu s-seta imperjali tagħkom, bħalma għamlu il-predeċessuri denji tagħkom il-kavallieri u l-gvernaturi. Il-fedeltà tagħkom ilejhom u mhux lejna, bettuna. L-istrateġija tagħkom imażra mon il-kotra, il-qerda tal-emanċipazzjoni tagħna. L-antikultura naturali tagħkom titwassalna biex fidlam naqbdu bil-ħniena kulit sewda u mbusuha. Il-qagħda li tixirqilna. Fuq il-fdal tal-esperjenza kolonjali twila bnejtu l-imperu. Iċ-ċittadini rabbew il-qoxra tas-sottomissjoni u tal-ubbidjenza għamja lejn l-awtorità. Iżda r-rebħa tagħkom mhix sħiħa. Minn barra jidhru l-inkini u r-reverenzi iżda minn ġewwa jinstema' l-leħen tad-deċenza mweġġa. Jinħassu l-iskossi ta' kuxjenza li għadkom ma wasaltux biex tħassru ilna l-kollox. Fil-beraħ tingħataw l-appoġġ tal-konvenjenza u fil-magħluq tgħaddu mill-qrati tal-poplu. Fil-pubbliku tintrefaw fuq l-ispallejn u fil-privat tintremew taħt is-saqajn. M'hemmx politika nadifa mingħajr edukazzjoni kritika. L-isfruttament u l-edukazzjoni huma koppja skomda li ma tiżżewweġ qatt. Nesiġu politika ta' nies notfa, edukati, intelligenti u kuxjenzjużi. Politika mibnija fuq l-idejat u mhux fuq il-persuni, marbuta mal-valuri tajbin u mhux mal-ambizzjonijiet. Intom tingħażlu biex taqdu lil kulħadd indaqs u mhux biex tinqdew bil-klijenteliżmu ħalli tibnu l-padrunaġġ. Is-suċċess tagħkom ma jistax jitqies skont kemm toġbu lill-elettori tagħkom, iżda skont kemm ma ddejqux lill-oħrajn. Minuta wara li jitħabbar ir-riżultat elettorali, il-partit rebbieħ għandu dmir isir gvern nazzjonali u l-votanti jerġgħu jsiru ċittadini. Il-kotra ma tivvutax iktar minn darba kull ftit snin. M'għandkom l-ebda jett tistorduna bl-ambizzjonijiet tagħkom il-ħin kollu. Jekk triduna nemnukom, iddikjaraw ġidkom kollu qabel tidħlu fit-torri tagħkom. U erġgħu iddikjarawh malli nerġgħu ngħidulkom biex titilqu l-barra. Il-Parlament hu tagħna u mhux tagħkom u tidħlu fih jekk ngħidulkom aħna. Tpoġġu fejn ordnawlkom aħna u ġġibu ruħkom kif irridu aħna. Bħala sidin ġodda tal-gżira intom titwerwru minn dan. Għalhekk tirfsu fuq l-opinjoni pubblika u tqisuha bħala tarbija leġittima li m'għandix jett titwielet. Jew li jekk titwielet bil-moħħbi m'għandix tingħata l-karta tal-identità. Intom għandkom tibżgħu minna u mhux aħna nibżgħu minnkom. Ma rridux politiċi aħjar, iżda bnedmin aħjar. Flimkien mal-kultura li jmissu jkollkom trid tidħol ix-xhieda personali tagħkom. Dak li tgħidu u dak li tagħmlu jridu jkunu ħaġa waħda. Imħejjin bl-istudju, miftuħin bl-idejat, imġarbin bl-esperjenza l-parlamentari tajbin ma jistax ikollhom edukazzjoni u deċenza inferjuri għal dawk taċ-ċittadini l-oħra. B'dan il-mod tiżnu kull kelma l-aktar jekk se tinkiteb u tibżgħu minn min jismakom. L-istima tagħna lejkom titnissel biss meta tneħħu l-impressjoni li intom sfruttaturi li timxu skont il-liġi. Ola mill-liġi li tomoduha bejn sninkom hemm il-ħaq li jimxi fid-dem. Ningrazzjak. Issa nsejjaħ il-Sinjura Sara Brinkat Friġġieri li tiġi bint il-Professur Friġġieri biex tagħmel osservazzjoni ta' fuq il-poeta li ħab il-familtu u l-martu. Sur President, il-ħsibiet tiegħi llum li se naqsam magħkom huma dwar il-poeta li ħab lill-familtu u lill-artu. L-okkażjoni tal-lum toħodni lura fis-snin, lura għall-1984, lura għal mument partikolari fil-memorja tiegħi.
Mument li ta' tifla li kont ma kontx qed nistennih. Mument li għadu mwaħħad miegħi sal-lum. Dan kien il-mument ta' twelid tar-romanz fil-Parlament Mike Bruce Fury. Dik li kellha tkun lejla sajfija intemmet mal-mument li kellha tibda. Konna għadna kemm wasalna taslima propju far-iddud meta fil-pront dar fuqi u tennili. Jeħtieġ li mmorr id-dar, għandi idea. Dak kien il-mument li fil-ħsibijiet mistura ġewwa fih għal tant żmien kellhom jissarfu fi kliem. Ħsibijiet jaħarqu u mqanqla mis-sitwazzjoni fil-gżira tagħna f'dawk is-snin. Ħsibijiet imqanqla fuq kollox mill-imħabba kbira li kellu lejn din l-istess gżira. Il-ħsibijiet u s-sentimenti li joħorġu f'dan ir-romanz smajthom u ħassejthom għal tant u tant snin li fihom ħass il-bżonn u d-dmir li jsemma leħnu. Jekk tiskot tkun traditur. Tinten jew tfuħ mhux f'għajnejn il-partit, imma f'għajnejn in-nies li jridu jażlu l-valuri tagħhom. Il-valur jibqa' valur u ma tistax tiskot qudiemu. X'sem għandha din l-art li nsejħula Malta? Malta s-sud tas-sud, kif kien ta' spiss iħobb isejħilha. U dan b'rispett kbir lejn dak li huwa żgħir imma sħiħ. Il-gżira li fiċ-ċokon tagħha hija sħiħa daqskemm hija sħiħa nemla. Gżira li mill-għeluq tagħha ġelutu jfittex u joħroġ lil mit-toroq tagħha bla qatt ma jinsa l-għeruq li sawruh. Il-gżira li kienet lajn ta' ispirazzjoni għal kitbiet tiegħu. Din il-qatra f'oċean, it-tikka fuq il-mappa tad-dinja, imma li għandha storja tant twila, bleqdem imqades u fuq kollox bl-ilsien tagħha. Is-sbuħija ta' dan l-ilsien mexxitu dejjem biex kull kelma li ħalla miktuba tinkiteb biex turi propju sbuħija ta' dak li hu Malti. L-istorja ta' Artu waslitu biex jifraħ magħha, waslitu biex iħossu gburi biha u waslitu wkoll biex jibki magħha. Artu li xtaq jibqa' jiftakara u jara kif dejjem ħolomu fi ħsibijietu. Dan kien il-poeta ribell li kien imqanqal mill-bżonn li juża l-qawwa tal-kelma b'mod aktar elokwenti. Ta' spiss kont nisimgħu jgħidli li l-kelma hija bżonn naturali li bil-qawwa tagħha tagħmel dak kollu li tista' biex toħroġ mill-qalb, mill-moħħ u mill-fom. Hekk kienet qawwija l-kelma għalih. L-insin tagħna li bħal lingwi kbar tal-kontinenti l-oħra kellu id-dritt li jiġi mħares u meqjum. Ma tiġħad qatt dak li huwa tiegħek jekk ma trix tmur kontra l-loġika u n-natura. Dan mhux patriottiżmu żejjed jew fieraħ. La darba aħna parti mid-dinja, allura l-loġika tgħidilna li għandna nagħmlu dak li jagħmlu pajjiżi oħra. L-ovvju m'hemmx għalfejn tajdu, kif kien ta' spiss itennili. Din kienet il-konvenzjoni u l-imħabba lejn il-Malti u dak li għamilna Maltin. Kif tista' tkun poeta u ma tħobbx? Kif tista' tkun poeta u ma tkun sensittiv? Kif tista' tkun poeta u ma tħoss b'qalb tħabba tal-artek? Kif tista' tkun poeta li ma tinkorlax kontra dak kollu li b'xi mod qiegħed jiġħad jew jeqred dak li jagħtina l-identità tagħna? Dan ukoll huwa l-poeta li jħobb lill-artu. Jekk irridu nifhmu lil ġens tagħna illum u hawn, jeħtieġ li nħarsu lura lejn l-imoddi u nfittxu l-eruq tagħna. Irridu nħarsu lejn missirijietna li wittew it-triq għalina. Missirijietna li bidejhom bnew il-ħitan tas-sejjieħ. Dan huwa l-kliem li kien itenni kull meta kien jitkellem dwar din l-art. L-imħabba timplika għoża, imma wkoll sentiment li jġib miegħu riflessjoni b'mod partikolari dwar dik li għalih kienet l-akbar problema ta' Malta, l-ambjent, li tfisser ukoll ħajja jew mewt għal Malta. Malta li mill-lenti tiegħu donna tilfet is-sens tal-limitu, is-sens ta' fejn għandha tieqaf. Il-pajjiż li skopra l-gass imma nesa fejn huma l-brejkijiet. Tenna li l-problemi ambjentali f'pajjiżna m'għandhomx kulur.
Hi kwistjoni li tolqot lilna l-koll li qegħdin hawnhekk propju llum fil-post fejn jiġi deċiż il-futur tagħna. Għalih hi kwistjoni ta' poplu wieħed u sħiħ li ma jistax jinsa għal waqt wieħed li hu żgħir ħafna. L-ambjent huwa sempliċement l-ilma li l-ħuta aħna l-koll qegħdin newmu fih. Din il-gżira li fajnejh kienet fraġli teħtieġ trattament sensittiv. Bħal missier li jinkwieta għal bintu, hekk bl-istess mod il-missier li jinkwieta u xi drabi wkoll bdieqa kbira għal artu. Dan jien kont inħossu u narah b'mod viżiv quddiem il-qerda ta' dak kollu li hu naturali, quddiem il-qerda ta' kull siġra. Dawn il-ħsibijiet esprimihom sa snin bikrin fi stejjer għal qabel jidla. Ħares madwaru tbekka l-aħħar ġebel qadim li kellu jinqala minn postu u l-aħħar siġar xjuħ li ma kellhomx ħsieb imutu għalissa u li kienu ilhom hemm jaraw kollox. Kien jemmen bisħieħ li m'għandniex jett inbidlu din l-art li missirietna ħadmu tant għaliha. L-imħabba lejk innifsek issiba fil-mera li tieħdok lura l-modi u l-eruq tiegħek. Ħobb li l-art twelidek minkejja art twelidek. Ma nistax ma nsemmix meta bħala tifla kien joħodni miegħu għal kungressi internazzjonali f'artijiet oħra fejn poeti u awturi ta' fama internazzjonali kienu jiltaqgħu biex jiddiskutu l-letteratura ta' pajjiżhom, bil-probabilità li dawn l-artijiet kienu xi ftit akbar minn din tagħna. Imma hemm fosthom kien hemm hu li fihom rid iwassal il-letteratura Maltija f'artijiet oħra. Il-Malti li sab postu mal-ilsna l-oħra fosthom it-Taljan li tant kien miġbut lejh minħabba riċerka bikrija tiegħu, imma wkoll mal-Franċiż l-ilsien li kien jaffaxxinah minkejja li qatt ma studjah. Il-Franċiż li minnu nnifsu qisu melodija mitkellma, mhux bħal Malti li ma jdoqx tajjeb għal widnejn meta mpoġġi mal-mużika kif ġieli kien hemm min qallu. U niftakar ir-reazzjoni tiegħu għal din l-istqarrija xejn xierqa. X'għandu inqas mill-ilsna oħra l-Malti biex ikun immużikat, speċjalment meta huwa mħaddem bħila u b'imħabba. Lura l-kungressi fejn fihom il-poeżiji tiegħu fost kidmiet akademiċi oħra kienu jiġu intradotti u moqrija bil-sna barranin. Dan l-ilsien li jirnexxilu joħroġ miċ-ċokon ta' gżiritna biex ikollu post mal-ilsna l-kbar. Ma nistax ninsa l-mumenti li fihom kien iħossu verament ferħan u kburi meta kien ikun moti ċans li jaqra dawn il-versi bil-Malti, bl-ilsien li ftit li xejn jifmuh u għad li dawk li lisnuh kienu maduda, dan l-ilsien kien qiegħed isemma leħnu mal-ilsna l-kbar. L-aħħar żewġ kotba tiegħu li kienu għadhom kemm ġew pubblikati kienu propju f'Londra u f'Pariġi. Niftakru jgħidli għandi xorti li l-impik tiegħi huwa dak li nħobb nagħmel. Ma nistax ma niktibx. Il-kitba hija dak li nħobb nagħmel. Il-kitba hija bżonn. Il-kitba tista' tkun diffiċli imma tagħtik pjaċir. Inħares lura lejn dan il-passaġġ twil li għadda minnu li għal tant snin terraq fih b'qawwa letterarja li dwiet u momenti oħra fejn terraq fis-silenzju. L-estremi bħal xulxin kif kien iħobb itennili, frażi li għadha tidwi f'udnejja llum aktar minn qatt qabel. M'hemmx iswed mingħajr abjad, m'hemmx blu mingħajr aħmar u m'hemmx mużika mingħajr pawża. Hekk ukoll il-qawwa tal-kelma kapaċi toħroġ f'kuntrast mal-mument tas-silenzju. Il-bżonn li tieqaf biex tisma' u taħseb. Fi kliemu stess, minkejja l-istorbju li qajjem ir-romanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri, forsi l-qofol tiegħu huwa s-silenzju. Silenzju li jagħti spazju għar-riflessjoni u l-ħsieb. F'mumenti ieħor tenna li aktar ma tikteb, aktar tinduna li l-unika lingwa perfetta u fidila hija s-silenzju. Il-kuntrasti tal-ħajja kienu wisqola mill-livell tal-politika għalih. Ma' żmien fimt is-sens wiesa
li seta' jkollha familja għalih. Il-familja bla dubju kienet tiġbor fiha dawk il-persuni qrib tiegħu, jiena, ommi, raba, ħbieb u kollegi. Il-familja kienet aħna li għexna miegħu tul is-snin twal li fihom għamel dak li dejjem ħabb. Il-familja li magħha seta' jaqsam ħsibijietu. Din il-familja kienet ukoll in-nukleju li qsamnija ma' tant ħbieb u studenti li kien jilqagħhom id-dar tagħna. Fid-dar tagħna kienet in-norma. L-istudenti tiegħu jiġu biex jikkonsultaw u jiddiskutu dwar l-istudji tagħhom. Sa minn snin bikrin kont rajt li d-dar tagħna tilqa' fiha dawn l-istudenti meta jkun hemm bżonn. Kien hemm żmien li s-salott tad-dar laqa' mhux student wieħed jew tnejn, imma għal ġimgħat sħaħ lura snin 80 laqa' gruppi sħaħ ta' studenti. Dan minħabba li kien għamel xi żmien ma jistax jimxi minħabba li kien kiser siequ. Allura biex dawn l-istudenti ma jitilfux il-lectures, kien stedinhom jiġu propju fid-dar tagħna. Naturalment mhux fl-istudju, imma fis-salott, il-post fejn konna niltaqgħu aħna bħala familja. Aktar il-qudiem uħud minnhom kienu għalliema tiegħi u oħrajn kollegi tiegħi wkoll. Ħafna minnhom qabdu l-professjoni tal-għalliem, professjoni li fajnejh kellha post għoli u sinifikanti. Għalih l-għalliem qiegħed jgħix u jmiss ir-realtajiet tas-soċjetà, propju għax kif jgħidu, u xi ħadd li jista' juri lin-nazzjon sħiħ li l-benessri u l-malessri tas-soċjetà jinsabu diġà fil-klassi. Ir-rispett lejn l-istudent kien wieħed li jmur lil hinn mill-aspett akademiku. Kien jilqagħhom id-dar u jagħmel mezz li ma jaqbiż dawn il-laqat li kienu tant importanti għalihom imma daqstant ieħor għalih. Fihom kien jara individwu li lil hinn mill-kors universitarju kellu storja u din l-istorja kienet parti minnu. Ir-rispett kellu jkun fuq livell orizzontali. Il-professur u t-tutur li jgwida fil-waqt li jisma' b'qalb ta' poeta. X'jiswa jekk bl-erf ma tmiss il-qlub? Il-fjuri jistgħu jikbru biss kull fejn hemm qalb miftuħa wara kollox. L-imħabba tiegħu lejn din l-art tant għażiża għalih wassala permezz tal-kelma. Il-kelma li bija dejjem ipprova jwassal dak li xtaq u hemmen fih. Il-kelma li hija l-polz u r-ruħ ta' bniedem li bija jista' jmiss is-soċjetà. Ix-xewqa aħħarija ta' kull awtur hija wara kollox li ħsibijietu u kliemu joħorġu l-barra mill-karta u xewqtu l-ideali tiegħu kienu propju dan, li b'dak li jikteb jista' b'xi mod imiss qalb xi ħadd. Ma rridx jgħix mingħajr ma jaħseb u ma setax jgħix mingħajr ma jaħseb. Jew tgħix u taħseb jew tmut. Niftakru jgħidli dan il-kliem, Sara, li kelli ngħid għedtu li kelli nikteb ktibtu. Jien warda mingħajr isem li tinħasad, minn bidwi aljenat. Jien poeżija li ma jifhimha ħadd u jitħaq biha. Munita bla valur, mużbieħ bla ftila, arloġġ bla pendlu, il-tim li ma tawx isem. Jien pellegrin devot li tilef triqtu. ċensier blanċens, bniedem b'kombinazzjoni. Jien pjanu bla pjanista, nota muta. Jien Oliver petala tal-imoddi. Issa dan il-kapitlu tbexxa biex jiftaħ ieħor. Dan u l-missier kif nafu jien, u dan u l-missier li nixtieq nibqa' nġor fi ħsiebi u f'qalbi fi żmien li ġej. Ringrazzjak ħafna. Issa nimxu biex nsejjaħ il-Dr. George Vidal Zammit mid-Departiment tal-Politika Pubblika biex jagħmel interventi fuq il-politika ta' dissens fil-Università Friġġieri. Grazzi, Sur President. Wara l-ewwel laqgħat li kellna s-sena li għaddiet dwar din il-konferenza tal-lum, il-ħabib tiegħi Dr. Mario Thomas Vassallo
kellimni dwar tema li nistgħu nitkellmu fuqha. Id-dissent qalli fil-kodba ta' Friġġieri. Suġġett u jaf id-dissent politiku li interessani, però jiena saqsejtu fejn se naqbad nibda. Qalli m'għandekx fiex titfixxel, aqbad il-ktieb fil-gżira ta' Parsi jikbru fjuri. Inqermakom da xogħol ma kontx naf bih. U jidher li m'iniex waħdi. Ftit ilu rajt poster firxa ta' kodba ta' Friġġieri u dal-ktieb ma kienx magħhom. Raġuni naħseb hija li dal-ktieb m'għadekx issibu għall-beħ. Ħasra, għax nemmen li veru hemm bżonnu. Qed ngħid hekk għax dal-ktieb huwa ġawra li nixtieq inħajjar jerġa' jiġi pubblikat. U jintafa' fil-libreriji u fil-kurrikulu tal-iskejjel. Ħwienet tal-kodba li kull ma jmur dejjem jonqsu, ħalli għalhekk ikun aċċessibbli għal min s'issa ma kienx jaf bih. Naf li m'għandix ħafna ħin, ħandur mal-ewwel għall-ktieb. M'għandix l-għarfien u laqqas il-preparazzjoni biex nagħmel kritika letterarja. Li se nagħmel huwa nisleċ is-siltiet u nżid il-ħsibijiet tiegħi. Jien aħna għandna l-vantaġġ li Friġġieri ma kellux. Nistgħu nagħmlu analiżi ex post ta' qafas ta' ħsieb li jumbut tal-qudiem 30 sena ilu. Ta' Parsi. It-ta' Parsi hawn hija l-isem tal-gżira. Metafora għall-gżira li nafuha bħala Malta. Però ftakar fit-teknika Franċiża mise en beam, teknika li tintuża fl-arti, fil-kitba, fiċ-ċinema, fejn tara stampa ġo stampa, plott ġo plott. Mela fil-gżira jisimha ta' Parsi jikbru fjuri. Fjuri li bħal ward mimlin xewk. Il-politika u s-seta. Dritt tal-punt. Aqas għandi bżonn nagħti prefazju ta' dal-ktieb, kull ma tittamel huwa taqbet l-ewwel ftit linji tal-ewwel paġna tal-ewwel storja. Il-Ministru jħobb l-ambjent, nikwota. L-ewwel ftit linji. Min tielet u għex fil-gżira ta' Parsi u baqa' ma fehmx li d-dinja kien ħmar u ma kellu skużi, ħtija tiegħu jekk ma kienx sinjur, ħtija tiegħu jekk ma xiex il-qudiem u wasal fejn ried, bniedem bħal dan mhux intelligenti. U ħaqqu li jiġrilu hekk. Jaħasra l-formula tas-suċċess kienet waħda biss u kienet ħafifa rixa. Taf kif? Tidħol fil-politika. Hemm tixbor is-seta. Imbagħad is-seta tfisser suċċess u s-suċċess iġiblek il-flus. Ebda suċċess ma kien jgħod fil-gżira ta' Parsi li fis-suċċess tas-seta. Is-seta kienet flus u l-flus kienet seta. Fiex hemm fejn titfixkel. Nagħlaq il-kotazzjoni. Mela mid-daħla mill-ewwel tintebaħ x'tip ta' kitba se tistenna fil-qija tal-ktieb. Immedjatament l-onk tistaqsi, imma din letteratura jew teorija politika. Għax jekk dil-gżira daqshekk Machiavelliana fil-kilba l-poter, mela x'ingħidu għax-xejriet l-oħra. Ir-rejba. Mill-istess paġna, ftit linji l-isfel, Friġġieri kien qed jara fit-tul. Ma kienx għadu jaf bir-rationalization plans tal-2006, forsi l-aktar skuża konvenjenti għall-irda tal-ambjent li smajna f'dawn l-aħħar snin. Daw kienu għadhom il-bogħod, però Friġġieri mal-ewwel fehem x'poplu aħna. In-nuqqas ta' fjuri minn dejjem inkwetatu. Għax fejn hemm il-fjuri hemm il-ħajja, ir-riħa tfuħ, l-armonija tal-kuluri u l-ġmiel fl-għajnejn. Flok żammejna l-fjuri, jew żrajnihom, neħejnihom u tfajna l-konkrit. Aċċatna s-siġar li għal mijiet jew 20 ta' snin ħadru u tawna n-nifs. Ġejna aħna u fisem il-progress tajjarnihom in-nofs. Ridna postijiet miftuħa, pal-pjazza ta' Raħal Ġdid. Bnejna fil-widien, nawwarna l-istituzzjonijiet biex ninvestu f'dak li Friġġieri jgħid il-ġebla. Għadni ma spiċċajx mill-ewwel paġna tafux. Mela konna qed nitkellmu fuq il-politiku u s-seta. Imma jgħid Friġġieri, nikkwota. Jekk kont tkun sinjur fil-gżira ta' Parsi, kien ikollok ukoll problema. Fiex tabbaq fuqhom il-flus? X'tagħmel bihom? L-eħfef għażla kienet il-ġebla. Il-gżira kollha mela kienet marida sew bil-marida tal-ġebla. U għalhekk il-wiċċ tal-art mhux biss ma kienx qiegħed iwarrad biżbuħija, iżda kien mimli ġrieħi, kruwat u flaġelli. Lil dan kollu uħud kienu jsejħulu żvilupp, oħrajn jsejħulu erda, aħna nsejħulu delitt. Politiku li kien jitla fis-seta u għalhekk jagħmel il-flus, u mbagħad ma jonfoqhomx fl-artijiet ma kienx bidem intelligenti u normali. Kellu rota nieqsa. U iżjed ukoll, kien ukoll politiku onest, stramp, barra minn postu, u llum jew għada s-sistema kienet tobsqu. Sħabu kienu jsejħulu idealist,
jiġifieri jibleħ. Ma kien hemm ebda istituzzjoni li tfaħru jew tkanta l-virtujiet tiegħu, ebda pulptu, ebda parlament. Mhux dejjem hekk għamilna? Jekk hemm vizzju diffiċli li jiġi eredikat, huwa dak li niskużaw jew niġġustifikaw għemilna billi ngħidu għax ta' qabilna hekk għamlu. Fl-ewwel storja tal-ktieb nerġa' il-Ministru Gustav jaqaf din il-vizzju. Anki jekk il-kuxjenza permezz tal-mara tiegħu tnikżu xi ftit, nikwota. Ibleħ minix Marija Alla, il-Ministru Gustav lil martu, hekk għamlu ta' qabli u hekk se nagħmel jien. Mhux jien tħabbat tant tal-partit. Min se jkun jafu li wara kollox? Ara ma tiġix filali, tħasbet Marija. Niġi filali. Min qaġġi filali fil-Gżira ta' Parsi? Min qatt tikkundanna ħwejjeġ bħal dawn minn fuq l-artali? Kemm saru riżenni? Trid tkun ibleħ u ibleħ minix. Jien se nkun il-beżżul, kulħadd niedem Marija. U m'hemm xejn taħt ġdid taħt il-kappa tax-xemx. La se nkun l-ewwel wieħed u laqqas se nkun l-aħħar. Nagħlaq il-kwotazzjoni. Tistgħu timmaġinaw allura x'kien jgħid Friġġieri l-ġimgħa l-għaddiet meta kellna l-prosekutur tal-frodi tal-Unjoni Ewropea Laura Codruta Kövesi fejn din indirizzat il-Parlament Ewropew u qalet li wara jumejn tal-laqgħat f'pajjiżna mal-awtoritajiet indunat kif ħadd ma jerfa' responsabilità. F'pajjiżna kulħadd iwaħħal f'ħadd ieħor, kulħadd jgħid li mhux hu. Pajjiż li fejn tidħol korruzzjoni u politika tirrenja impunità u letarġija imbarazzanti. Il-ħsieb kritiku. Fil-Gżira ta' Parsi il-poter kellu duopolju, knisja u politiku. Tal-ewwel kienu jwedu il-ġenna wara l-mewt u jaħkmu lin-nies billi jbeżżawhom bit-telfa ta' ruhom. Il-politiċi, jew inkella l-padruni l-oħra, kienu jwedu l-ġenna qabel il-mewt u jaħkmu lin-nies billi jwerruhom bil-qerda ta' xortihom. Issa mhux kulħadd jaċċetta d-diktats tal-padruni. Infatti fl-istorja padruni u għaddejja, il-padruni, nikwota, jum fost l-oħra jiskoprew li wieħed minn nies tal-Gżira ma kienx normali. Anzi kien juri sintomi koroħ ħafna. Dan kien iħobb jistaqsi għaliex, u għaliex mhux hekk, għaliex dan, għaliex din, iħobb jikkritika, iħobb jiddiskuti, janalizza u jikkonkludi. Nagħlaq il-kwotazzjoni, il-padruni bdew joħorġu bl-idejat biex jaraw kif sa jwaqfuh. Nesterminawh, nadduh kwarantina, nikkastrawh, imbeżżawh li l-ewwel se jitlef xortih u mbagħad iwerruh li se jitlef ruħu. Fl-aħħar ftehmu, insiktuh. U hekk ġara. Daw il-padruni għaddew ġuri u konvinċew jiskot u min għaddej sar padrun. Fakritni ħafna din f'sitwazzjoni familjari f'pajjiżna fejn nies jissospendu l-fakultajiet kritiċi tagħhom meta jaqbel lilhom, meta forsi għandhom gwadan materjali u minn kritiċi tal-poter isiru huma parti mill-poter. Illum naħseb ipperfezzjonajna ħafna kif insiktu lin-nies. Kull ma trid tistenna elezzjoni, tirċievi telefonata mill-uffiċċju tal-Ministru u jsaqsuk jekk għandekx bżonn xi ħaġa. U l-għada isir ferħ, id-dwejja isir kuntentizza. It-teddid tal-vot jispiċċa għax issa ħadna dak li ridna. Imma min irid jibqa' għaddej ħajtu kollha. Skużawni ħa nislef espressjoni bl-Ingliż worth it, tibqa' għaddej. Rakkonti emottivi. Da xogħol li niggesu jqanqal. Da mhux rakkont fejn fl-aħħar ta' kull storja ta' 3 jew 4 paġni tassib il-ġustizzja, anzi bil-kontra. Tlesti kapitlu u ssibek tfittex rakkont ieħor. Għax iktar ma taqra iktar tiskopri lilek innifsek. Ħansemmi 2 li laqtuli anke peress illi l-ħin itir. Fl-istorja minnu bħal-Ministru insibu lil Gaudenz li tant ħadem għal Pankrazju li ħareġ għall-politika, refaw fuq spaltu ġera bih, ħadem għalih. Ġara li Pankrazju sar Ministru. U Gaudenz li kien ferħan sajtir ma rifittxu. U bl-innoċenza kollha saqsa lih bismu. Kien ħbib tal-qalb. Dit darba ċanfruh. Qalulu għalik issa dak il-Ministru Seguna. U wara ma jisimek xi ħadd terġa' sejjaħlu hekk. Għamel appuntament mal-Ministru għax issa hekk issa ma setax jaqbod jidħol ikellmu, immissa l-Ministru kien imħabbad. Gaudenz kull marit ikellmu jaħasra. Mar id-dar imbikken. Terġa' tiġi l-mara, terġa' sservi ta' kuxjenza. U qartlu għetlek żmien ilu li ma kellekx għalfejn tqiegħed il-fiduċja tiegħek fil-politiċi. Ħabib li jsir politiku ma jibqax ħabib qed nikkwota. Jixtrik u jbiegħek meta jaqbillu. Politiku m'għandux ħbieb jekk jikseb is-seta li jkun xtaq minn fuq darek. L-aħħar rakkont.
laqatni ħafna wkoll ħmir fil-katedral. Mela kien hemm raħal fejn matul il-festa s-sidin tal-ħmir kienu joħorġuhom għall-festa. Il-ħmir kienu jitelqu bihom, iħalluhom fix-xemx, iżojmuhom sajmin. Dawn il-ħmir kienu jsofru tortura immaġinabbli biex jifferoċjaw, jiġru iktar u jirpu t-tellieqa. Naħseb nagħmluha wkoll biżwiemel. Darba fost l-oħrajn dawn il-ħmir irribellaw u qataw li jipprotestaw. Ħarbu lil sidhom u daħlu l-katedral. Dawn il-ħmir lemħu l-pittura bid-dera ta' Giuseppe u Marija u Ġesu rekbin fuq il-ħmara. X'inraw dil-pittura ħassew importanti. Bdew jgħidu biex ikellmu l-isqof. Iżda ħarġu l-qassisin biex ikeċċuhom il-barra. L-isqof qatt jagħmilha tal-buli u wera ħafna prepotenza magħhom għallhom il-katedral għal bnedmin biss. Il-ħmir qalulu li xebgħu jaqilgħu swat u qed ibagħtu ġieħ. L-isqof iktar ħassu superjuri u b'ton patronizzanti qallhom tafu minn fejn ġejja l-kelma ħmerijiet? Ġejja mill-kelma ħmar biex ikompli ċekkinhom. U ma din il-qassisin komplew jitku. Insomma ġew is-sidien tagħhom għalihom u l-isqof qallhom morru għand il-politiċi, forsi jaqbżu għalikom huma. Il-ħmir qalulu l-politiċi ma jaqbżux għalina għax jitilfu l-voti. L-isqof baqa' sakemm keċċihom fost daħ kontinwu tal-prelati li kien hemm preżenti. Nikwota u di biċċa li raqtitni ħafna. Dema kbira qatret mill-għajnejn ta' Ġesu rikeb il-ħmara hemm fuq il-pettura fis-saqaf u ġie dritt fuq ras l-isqof. L-isqof olla idu mesaħ rasu. Is-saqaf qed iqattar qal hemm bżonn nirrestawrawh għax dik pittura famuża. Nikkonkludi. Fid-daħla tal-ktieb il-Mibki Godfrey Green ma stqar li dan huwa wieħed minn dawk il-kotba kontroversjali għall-aħħar. Miktub pinna li tajjer in-nar li għandu jixxokkja lil min jaqrah. Jien ngħid meta taqra dan ix-xogħol 30 sena wara, ma nafx jekk għadux kontroversjali jew le. Ma nafx jekk għadux jixxokkja. Għaliex? Għax Friġġieri għaxxar b'mod perfett il-psike Maltija. B'sensiela ta' rakkonti osra, Friġġieri mingħajr ma jinsulta jew iweġġa tefalna mera qudiemna li sservina biex inħarsu lejn l-imġiba tagħna. 30 sena ilu Friġġieri ara eżatt l-imġiba tal-poplu Malti. Jien naħseb dak l-iktar survey preċiż li qatt kellna. Survey bla numri. Survey tar-ruħ soċjali, tal-kejl u tal-ġudizzju tagħna. Kif jgħid Friġġieri, dan hu l-muftieħ tal-ipokrizija nazzjonali. Is-serratura tiegħu iċirku vizzjuż. M'hemmx dibattitu nazzjonali għaliex m'hemmx ordni. U hemm l-ordni għax m'hemmx dibattitu nazzjonali. Fl-aħħar nett, ix-xewqa kif jgħid Friġġieri hija ċaqliqa. Grazzi ħafna. Grazzi. Sensejja Sur Andrea De Battista li huwa assistent lettur għall-Istudju Ewropej biex jagħmel il-preżentazzjoni tiegħu fuq in-nazzjonaliżmu għal Friġġieri fil-komplessità u globalizzata fidejk. Mr. Speaker, lill-politiċi żgħażagħ Maltin li fgati f'din il-foga parrokjali jixtiequ jbexqu t-tieqa. Din id-dedika li Oliver Friġġieri uża biex jiftaħ il-ktejjeb żgħar tiegħu Malta teħtieġ politika moderna fl-1980. Dan huwa ktieb li għalkemm inkiteb il fuq minn 40 sen ilu għad għandu rilevanza sal-ġurnata tal-lum. Fost l-osservazzjonijiet li itina hemm dik li f'art demokratika għandu jkun il-parlamentari li jibża mill-poplu u mhux il-poplu li jibża mill-parlamentari. Ngħidan illum f'din il-Kamra biex infisser kemm Friġġieri kien bniedem beruq sodi f'Malta u b'imħabba lejn dak li hu Malti, kien ukoll jifhem li din l-imħabba dan il-patriottiżmu għandu bżonn jesprimi ruħu b'tingiża bil-pulit minn żmien għal żmien. Huwa wkoll patriottiżmu li ma jistax jinjora l-iżviluppi f'artijiet demokratiċi oħra, pajjiżi li Malta taspira li tkun bħalhom u magħhom. Il-mistoqsija li għandna llum u naħseb li wkoll jagħmilha f'bosta kitbiet tiegħu l-Professur Friġġieri hija din. Fejn għandha tieqaf Malta fl-ossessjoni tagħha li tkun bħal ta' barra. Illum ġejt mitlub li nitkellem ftit dwar nazzjonaliżmu fil-ħsieb ta' Friġġieri f'kuntest ovvjament ta' kumplessità globalizzata. U nemmen li din mistoqsija għandha tkun il-punt ta' tluq. L-ewwel nett, kif nistgħu niddefinixxu in-nazzjonaliżmu globalizzazzjoni? Ħanieħu bħala żewġ definizzjonijiet fil-qosor
definizzjonijiet proposti mill-filosofu Ingliż il-mibki Sir Roger Scruton. Il-nazzjonaliżmu jaf ikun sentiment jew ideoloġija ta' rabta man-nazzjon u l-interessi tiegħu. Marbut ma' dan il-kunċett hemm dak tal-identità nazzjonali li tinvolvi wkoll aspetti bħall-integrità territorjali, il-lingwa, il-kostum u l-kultura. Dawn jgħinu mhux biss biex jissawwar in-nazzjon imma wkoll li wieħed isir konxju minnu. Il-globalizzazzjoni minn banda l-oħra hija proċess li bil-mod il-mod tħott il-frontieri bejn nazzjon u ieħor, bejn reġjun u ieħor u anki bejn ġens u ieħor. Fost il-ħafna kawżi hemm l-iżvilupp fit-teknoloġija, fil-komunikazzjoni. Fil-waqt li l-globalizzazzjoni ħolqot opportunitajiet ta' skambju ekonomiku ġdid, ħolqot ukoll sitwazzjoni fejn il-kulturi, il-kostumi u l-lingwi huma medda minn omogenizzazzjoni gradwali. Ma jistax jonqos ovvjament li l-Professur Friġġieri jieħu il-lingwa bħala il-punt ta' tluq fir-riflessjonijiet tiegħu. Kif jgħid fl-istudju tiegħu il-Kuxjenza Nazzjonali Maltija, il-ġrajja tal-lingwa hija marbuta mill-qrib mal-ġrajja tal-bnedmin li jitħattuha. Għalhekk, l-għarfien tal-istorja lingwistika iwassal għall-għarfien tal-istorja tal-poplu u l-kontlarju. Il-lingwa issir ċentrali biex wieħed jifhem u japprezza n-nazzjon u l-kultura tiegħu. U fiex tikkonsisti di, hawnhekk ukoll nikkwota lil Friġġieri. Il-kultura ta' nazzjon tikkonsisti fl-edukazzjoni minn fejn titnissel il-moralità tiegħu, kif ukoll fl-għaqal tal-politika nazzjonali li biha taħdem għal ġid komuni. Il-kultura titlob ukoll il-kultivazzjoni tax-xjenza u tal-arti biex bekk jikber il-kummerċ. Huwa meħtieġ ukoll l-għarfien u l-ħarsien tal-liġijiet li jżommu l-istat fil-paċi u fit-tranquillità. Dan kollu ma jistax jinkiseb mingħajr l-użu tal-ilsien tal-pajjiż, miktub u mħaddem minn fost kulħadd, għaliex il-lingwa hija l-mezz ewlieni tas-soċjetà. U minn dan wieħed jikkonkludi li fejn l-ilsien nazzjonali mhux ikkultivat u ma jinkitibx, in-nazzjon li jitħattu ma jista' qatt jasal biex jikber u jiffjorixxi. Paradossalment, il-lingwa l-kultura Maltija mhumiex biss espressjoni ta' poplu ċkejken u iżolat fil-periferija tal-kontinent Afrikan u Ewropew, iżda wkoll riflessjoni ta' gżira li kif isejħilha hu hija roundabout ta' reġjun. Din il-qagħda ġeografika ta' Malta hija riflessa wkoll f'bosta oqsma oħra fosthom il-kċina l-arkitettura tradizzjonali. Minkejja dan, l-iżolament u ċ-ċokon huma żewġ fatturi li jinfluwenzaw il-moħħ Malti. L-iżolament ifisser li ħafna drabi il-Malti jaħseb li hu fiċ-ċentru ta' kollox, saħansitra fiċ-ċentru tad-dinja, il-kunċett l-idea ta' Malta Fior del Mondo. Iċ-ċokon inissa sens ta' esagerazzjoni. Friġġieri jagħti eżempju ta' da. Il-Maltin jew jaraw li Malta hija l-aqwa u l-aħjar f'kollox, unika u differenti f'kollox, jew inkella l-oppost, l-ar u l-inqas waħda. L-estremi jidhru wkoll fl-interpretazzjoni tagħna tal-istorja. Fuq naħa hemm il-Maltin li dejjem huma tajbin u fuq in-naħa l-oħra il-barranin li dejjem huma ħżina. Ma dawn nistgħu nżidu wkoll il-qasma kronika partiġġana ta' bejn il-Maltin, tal-aħmar u tal-blu. Wieħed dejjem tajjeb u l-ieħor dejjem ħażin. Naturalment jiddependi fejn wieħed ixaqleb politikament. Ovvjament, l-istorja hija magħmula minn sfumaturi iktar komplessi. Fil-ktejjeb Malta f'Salib it-Toroq li nkiteb ftit snin qabel ma Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea, il-Professur Friġġieri jidentifika l-problema ewlenija li Malta tesperjenza. U din l-ammi iċ-ċokon u lanqas l-iżolament. Imma l-istint tal-maħkum u l-kumpless ta' inferjorità. Din taf twassal lil Malti biex jadotta atteġġament ta' persuna b'rasu mniżla, misti minn kull ma jagħmlu differenti minn min ħakmu. Dan huwa riflessjoni ta' abitanti imweġġajn fid-dinjità tagħhom. U dan iwassal għal insularità qawwija li taqtak mill-oħrajn. U kif jgħid il-Professur Friġġieri, l-ar mod kif tinqata' mill-oħrajn u billi ma tirrispettax lilek innifsek. Friġġieri ifakkarna f'punt importanti ħafna. Ma tistax tkun ċittadin tad-dinja jew ċittadin Ewropew tajjeb jekk ma tibdiex billi tħobb lil pajjiżek. Iżda, huwa jsaqsi mistoqsija importanti wkoll fl-awtobiografija tiegħu.
Malta għandha s-saħħa biżżejjed biex ma titlifx l-identità tagħha f'ambjent globalizzat? Friġieri kellu id-dubji tiegħu. L-ewwel nett Malta għandha l-isfida li tkun pajjiż modern u demokratiku mingħajr ma tiġħad ċertu prinċipji tradizzjonali tagħha. Fl-2008 jikteb: tidher il-mogħdija minn klassi politika li tifforma u tikkmanda lill-opinjoni popolari għal klassi politika li tissottometti ruħha u tobdi lill-opinjoni popolari. Illum il-mexxejja politiċi u reliġjużi ħadu transfer, saru spettaturi tar-realtà u ma baqgħux protagonisti tagħha. It-tieni, Malta ma hi qed tesperjenza xejn ġdid. Malta sempliċiment qed tħaffef biex il-ħin tagħha wkoll ikun jaqbel mal-ħin tal-arloġġ globalizzat. U allura, biex ninqeda bit-titlu tal-kontribut tiegħi, kif nistgħu ngħixu ir-realtà nazzjonali tagħna f'kuntest globalizzat? Hawnhekk ukoll Friġieri jtina xi ħjiel. L-ewwel, irridu nifhmu il-kuntest li fih nitrawmu, ċewwe il-kuntest Mediterranju. U dan jinkludi il-kuntest filosofiku, ekonomiku, soċjoloġiku u kulturali. Dan huwa importanti biex Malta ma timbelax. Fl-1980 wissa, il-politika Maltija mhix dik li tibda u tispiċċa billi tixrob ideoloġiji barranin mingħajr ma tanalizzhom. Iċ-ċokon ta' Malta huwa uniku u jitlob stħarriġ lokali. L-arfin tal-qagħda tal-Gżira irid iwassalna għal żewġ għażliet. Ma narawx kbir iż-żejjed għax inkella waqgħu il-Malta għaż-żuffjett. U ma narawx żgħir iż-żejjed għax inkella nispiċċaw biex nisparixxu. Il-megalomanija u s-sens ta' persekuzzjoni jew inferjorità huma żewġ estremi li għandna naħarbuhom. It-tieni, irrid ikollna rispett lejn l-istorja tagħna. Biex nagħmlu dan irrid ikollna rispett lejn id-disciplina storika, lejn l-istituzzjonijiet edukattivi u nevitaw li dawn ikunu manipulati iż-żejjed mill-politiċi. Nikkwota lil Friġieri: ebda gvern m'għandu jitħalla jisraq il-jett li jilgħab bl-istorja ta' Malta u jbiddilha f'kartellum partiġan. L-istorja hi tal-poplu, tal-bieraħ, tal-lum u ta' għada. L-interpretazzjoni tagħna hi kwistjoni ta' kompetenza u studju serju li tistrieħ biss fuq l-istħarriġ xjentifiku tal-istoriċi validi u ħirsa. It-tielet, Malta trid temmen fiha nfisha u trid temmen li għandha x'toffri lil pajjiżi ġirien tagħha, speċjalment lil pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk Friġieri wkoll joffri xi kriterji. L-ewwel nett hemm il-kriterju ġeografiku. Malta hija gżira. Hemm il-kriterju reġjonali. Malta hija gżira f'nofs il-Mediterran. Hemm il-kriterju kontinentali. Malta hija gżira fit-tarf l-isfel tal-Ewropa. Hemm dak lingwistiku. Malta hija gżira bil-sin li joffri lill-Ewropa il-ħila li titkellem ma' kontinent ieħor. U hemm dak kulturali. Malta hija gżira li l-identità tagħha fiha xejriet orjentali fundamentali. Kif ifisser tajjeb Friġieri li lil mill-liġijiet tas-suq ekonomiku dan hu l-aqwa sem li Malta tista' tagħti lill-Komunità Ewropea, lill-Entità Ewropea. Entità li minn suq komuni tidher li tixtieq issir ħajja komuni, mibnija fuq prinċipji ta' ċiviltà. Nagħlaq billi nfakkar fuq punt li jgħaqqad dan kollu, ċewwe dak tal-eruq. Friġieri kien jagħmel distinzjoni bejn eruq u identità. L-eruq ma jitbidlux. L-eruq jew jissaħħu jew inkella jimirdu u jmutu. L-identità hija proċess ta' għixjien li hu tibdil minnu nnifsu għall-aħjar jew għall-agħar. L-eruq ma jimplikawx għażla waqt li l-identità tinkludi l-għażla. L-għażliet fid-dinja globalizzata jikkonċernaw l-eruq tagħna. U dawk Maltin huma eruq qodma imma eruq li batew mill-agħar staġuni. Għaddew minn bosta skossi u fuq kollox m'għandhomx storja twila ta' apprezzament. Għandhom ħajja imma huma dgħajfa ħafna. Quddiem realtajiet globalizzati dawn l-eluq huma friskju li jitqaċtu għax jinsabu f'kundizzjonijiet li qatt ma kienu imħejjin għaliha. Minkejja dan kollu għal Friġieri Malta tibqa' art ta' kultura kbira. Mhix dik li ħallew il-ħakkiema għalihom infushom, iżda dik li bnew b'moħħhom u bidejhom l-abitanti minn ħaġar qim sal-ħitan tas-sejjieħ. Hawnhekk qed nikkwota qed niċċita kitba tiegħu.
Illum nazzarda ngħid, u di qed nagħmel parentesi personali, li aħna stess qegħdin infarku din il-kultura, aħna stess qegħdin infarku dan il-wirt. L-akbar għadu tal-wirt Malti, tal-kultura Maltija, ta' dak li jasal għandna, huwa il-Malti stess. Il-Malti u xi kultant ir-reba tiegħu. U dan propju huwa il-punt ta' tluq. In-nazzjonaliżmu ta' Friġieri f'kuntest ta' dinja globalizzata jista' jitfisser f'sentenza waħda biss. In-nuqqas ta' rispett lejn pajjiżek u garanzija ta' nuqqas ta' rispett lejn pajjiż ħaddieħor. Grazzi ħafna. Grazzi, issa nsejjaħ Dr. David Aloisio mid-Departament tal-Malti Junior College dwar Carlo Magno l-Joker Malti. Xel il-mikrofon. Grazzi. Sur Speaker, kollegi u ħbib, nibda billi ngħid proset il-kellima ta' qabli. Fi studju riċenti nipproponi fost l-oħrajn il-qari mill-ġdid ta' xi aspetti fir-rumanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri Oliver Friġieri, mitbuħ fl-1986, billi nqabbilhom man-narrattiva tal-film Joker ta' Todd Phillips, maħruġ fl-2019. Bil-ħsieb li nasal għal inferenzi komparattivi b'attenzjoni speċjali għal dawk ta' natura soċjopolitika. Dan it-tqabbil jissuġġerixxi li l-letteratura politika ta' Friġieri għandha l-propensità li titraxxendi d-dimensjoni storika immedjata tagħha sabiex tikseb l-universalità li tagħmilha relatabbli għal ġenerazzjonijiet li jgħixu f'postijiet u żminijiet oħra. Il-film ta' Phillips, ambjentat fil-belt fittizja ta' Gotham City fl-1981, jirrakkonta l-istorja ta' Arthur Fleck, kummedjant fallut li eventwalment isir l-antieroj meta jintlaħaq il-climax ta' turbulenza soċjali fil-belt. Matul it-trajettorja narrattiva tiegħu, Fleck jitlef xogħlu fil-waqt li jidħol f'relazzjoni ta' mħabba ma' tfajla li tgħix fl-istess blokka ta' appartamenti tiegħu. Madankollu, aktar tard fil-film, jiġi suġġerit lill-udjenza li din ir-relazzjoni hija biss immaġinarja. Il-protagonista qed jgħix de facto ħajja solitarja li tkompli trewwaħ l-antagoniżmu tiegħu lejn il-klassi kapitalista ippersonifikata minn Thomas Wayne, il-politiku biljonarju ta' fama li skont Fleck huwa propju l-missier assenti tiegħu. Analiżi mill-qrib taż-żewġ opri artistiċi tista' tesponi karatteristiċi simili fiż-żewġ protagonisti rispettivi. Lil Carlo Magno wkoll narawh jitlef xogħlu fil-bidu tan-narrattiva ta' Friġieri u nintabħu li huwa involut f'relazzjoni romantika ma' Silvia. Id-deuteragonista li kif tagħmel it-tfajla ta' Fleck tinteraġixxi biss mal-protagonista u mhux mal-karattri l-oħra. Deskritta minn Peter Serchin-Onglot bħala, nikwota, bniedem dell, silwett inċert imbanda l quddiemna. U bħala idea u ħolma importanti minn Magno nnifsu. Iż-żewġ protagonisti jidhru li jiddependu mill-appoġġ tal-konfidant femminili fl-isforzi kollha tagħhom. Madankollu t-teżi li s-sieħba tagħhom tista' tkun illużorja tagħmel lil Fleck u lil Magno dejjem aktar tipi delużjonali u narċisistiċi, kif issuġġerit minn Serchin-Onglot fil-każ ta' Magno. Mill-lenti Freudjana li nabbiltà li tiġi stabbilita relazzjoni reali u fiżika ma' mara tista' saħansitra tiġi interpretata wkoll bħala sintomatika tal-kumpless ta' Edipu. Iż-żewġ protagonisti rispettivi għandhom rabta emozjonali qawwija ma' ommhom filwaqt li jismerru lil missierhom minkejja li hija mejta, ir-relazzjoni ta' Magno ma' ommu tibqa' b'saħħitha. Il-missier bioloġiku ta' Magno huwa nieqes fil-plott iżda huwa sostitwit minn poter politiku kollu maskili, spiss impinġi bħala missier. Serchin-Onglot fil-fatt jiddeskrivi kif l-avversarju qed nikkwota hawnhekk, l-avversarju f'dan ir-romanz jilbes fattizzi patriarkali. Bħal Fleck, Magno bla waqfien jinsab skomdu quddiem din l-awtorità paternalista u oppressiva. Gradwalment, ir-relazzjoni problematika missier iben twassal liż-żewġ narrattivi għall-apoteożi tagħhom meta jispiċċaw bla ħsieb fuq il-pjattaforma li dejjem ixxenqu għaliha. Fleck li l-ħin kollu jiffantasizza li jsir stand-up comedian jiġi mistieden għall-aqwa spettaklu televiżiv tas-sibt filgħaxija f'Gotham City,
Fil-waqt li Manju li għandu passjoni għall-oratorija politika jiġi msejjaħ fil-Parlament Malti. Madankollu iż-żewġ protagonisti eventwalment jipperċepixxu li dil-forza kafkjana ta' kontroll qed tagħtihom l-opportunità biex jitilgħu fuq il-palk sempliċiment biex tirredikolhom u terġa' tafferma l-poter totalitarju u l-status quo tagħha. Iżda hawn ta' min jinnota li ż-żewġ xogħlijiet joffru gran final diametrikament opposti fil-mument klimatiku ta' konfrontazzjoni, b'reazzjoni għal dan l-abbuż tal-kbir fil-konfront taż-żgħir, Flek joħroġ revolver mill-but quddiem kulħadd waqt li jkun live fuq it-television. Waqt li Manju joħroġ fjura mill-but quddiem kulħadd waqt li jkun fil-Parlament. Is-simboliżmu antitetiku jesponi l-intenzjonijiet differenti taż-żewġ xogħlijiet artistiċi. Il-film ta' Phillips jippreżenta fil-fatt il-vjolenza miġnuna bħala soluzzjoni ġustifikabbli għall-impass soċjopolitiku. Fil-waqt li r-romanz ta' Friġieri jipproponi moviment non-violenti ibbażat fuq id-dialogu u l-iskambju tal-idejat. Politika qed nikkwota l-Friġieri mibnija fuq l-idejat u mhux fuq il-persuni, marbuta mal-valuri tajbin u mhux mal-ambizzjonijiet. Hija parti mis-silta li qrajna fil-bidu mir-romanz. Fl-aħħar mill-aħħar Flek u Manju huma essenzjalment differenti. L-għażla fundamentali bejn ir-revolver u l-fjura tiżvela żewġ fehmiet politiċi diverġenti. Il-fjura miżmuma f'ponn minn Manju hija l-metafora konkretistika tal-approċċ paċifista ta' Friġieri stess lejn il-politika Maltija, reminisċenza tar-reżistenza mhux vjolenti ta' Gandhi li kienet ibbażata wkoll fuq it-tagħlim ta' Kristu. Hawnhekk ħanaqra parti żgħira mir-romanz. Sur President, għandek id-dmir tordnalu li joħroġ idu mill-but. Aħna nafu x'għandu fil-but, dan bniedem perikolus. X'għandu hemm xi revolver? Min jaf x'għandu hemm ġew xewwiex bħal dan? Għajnejn kulħadd daru f'post wieħed. Karlu ħareġ idu f'għamla ta' ponn ollija u fetaħa fid-direzzjoni tal-Ministru l-Kbir. Ftit mill-petali waqgħu fl-art u l-qalb tal-fjura mafġa baqgħet imwaħla fuq il-pala ta' idu sterata. Ir-romanz, nagħlaq il-kwotazzjoni hemmhekk, ir-romanz politiku ta' Friġieri kapaċi jibqa' topiku għax jinnegozja ma' realtà soċjopolitika li l-qarrejja attwali jistgħu jibqgħu jirrelataw magħha u jagħmluha tagħhom. Fil-memwar tiegħu Friġieri jgħid li ma xtaqx li fil-Parlament ma jikbrux ġuri jiġi ippolitiċizzat fis-sens Malti, imma hawn insaqsi, dan kien qatt possibbli? L-awtur innifsu jammetti li kiteb ir-romanz għax kien irrabjat bil-mod kif kien imexxi Don Mintoff, konfessjoni li jagħmel mal-mexxej innifsu. Inevitabilment, iċ-ċirkostanzi li fih ġie midbuħ resqu lir-romanz eqreb lejn l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista li mill-ewwel appropjah u trasformah vejkolu ta' propaganda. Minkejja dan Friġieri baqa' jemmen li huwa possibbli li l-kittieba letterari jieħdu pożizzjoni politika mingħajr ma jkunu partiġani. Iżda aktar tard ammetta li twemminu kien idealistiku wisq. Nikkwota, għamilt kull ma stajt biex ma nkunx partiġan u jekk kont ifisser li l-iskop tiegħi ma lħaqtux dejjem, ifisser ukoll li ma nagħmilx mirakli. Huwa fehem ukoll li fil-kuntest soċjali li fih ippreżenta r-romanz tiegħu kien hemm riskju kbir li xogħlu seta' jiġi eżaltat jew disprezzat bbażi tal-affiljazzjoni politika ta' min jiġġudikah. Fl-2007 il-kittieb esprima ruħu hekk. Meta kont qed nikteb ir-romanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri, kont qed nistħajjel pajjiż fejn id-dualità u d-diviżjoni setgħu jiġu eliminati gradwalment. Nittama li kontribwejt għal dan bil-kitbiet tiegħi, iżda naħseb li din il-kwalità tista' biss tadatta għaż-żminijiet. Hija innata fina, kundizzjoni, prerekwiżit biex tkun Mediterranju, Malti, Iżolan. Forsi hija karatteristika ferm aktar b'saħħitha mir-rida tagħna li nkunu imparzjali u distakkati. Il-letteratura għenitni ħafna biex nibni u nħott konklużjonijiet ta' dan it-tip. Il-konklużjonijiet mill-ħuqa jew għall-anqas implikati fir-riċerka akademika tiegħi mill-ewwel qanqlu fija x-xewqa li nsawwarhom mill-ġdid fil-forma ta' novelli u ta' romanzi. Nagħlaq il-kwotazzjoni. Mill-banda l-oħra, kif ġara b'xogħlijiet kanoniċi bħal Animal Farm ta' George Orwell, wieħed jista' jargumenta li fil-Parlament ma jikbrux fjuri xorta waħda għandu l-kapaċità li jitraxxendi d-dimensjoni storika immedjata tiegħu u jikseb validità universali mingħajr ma jkun assoċjat kontinwament ma' partit politiku speċifiku.
Fl-istudju seminali tiegħu l-idea tal-letteratura, Friġġieri nnifsu jitratta d-dimensjoni soċjali bħala element bażiku tal-letteratura, fattur determinanti li madankollu jeħtieġ li jevolvi sabiex ix-xogħol letterarju jikseb l-universalità u joffri interpretazzjoni tal-ħajja għal bnedmin kollha. Il-letteratura tinteressana storikament skont meta u fejn. Bi-storikament Friġġieri jissuġġerixxi li m'għandniex nifhmu u niftakru biss il-passat imma wkoll dak kollu li jsawwarna llum. L-arti waħedha tivvjaġġa mill-persuna għal grupp mis-soċjetà għan-nazzjon u eventwalment tal-umanità. Għalhekk trid titbiegħed mill-partikolari sabiex tilħaq id-destinazzjoni ħarija tagħha tal-universalità. Friġġieri nnifsu jemmen bisħieħ li l-letteratura tajba għandha l-potenzjal li titrasforma l-ansjetajiet immedjati f'kapulavur universali. U propju għalhekk hawnhekk għamil dan l-eżerċizzju komparattiv. Bħalma blockbuster ta' Hollywood appella għal miljuni madwar id-dinja, hekk ukoll ix-xogħlijiet ta' Friġġieri jistgħu jibqgħu jinqraw mill-ġdid, fis-sens li tkellmu bih it-teoristi tar-rispons tal-qarrej bħal Wolfgang Kaiser u Roman Ingarden. Il-qari ta' dan ir-romanz mhux biss jixħed dawl fuq it-turbulenzi mġarba mill-Malti fl-modi riċenti, imma jservi wkoll biex il-qarrejja jixtarru reazzjonalità li bija l-ħalliq ta' Karlu Manju kien jipperċepixxi s-soċjetà li jgħix fiha, billi jeżerċita l-iskrutinju oġġettiv tipiku tiegħu, l-antitesi tal-ħsieb partiġjan li sal-lum għadu ddettat mill-midja ippolarizzata tal-partiti. Nikkonkludi. Forsi hemm min jemmen li l-formament ta' Friġġieri hija ormai skaduta, li xogħlijiet jiġdu mentalità sorpassata li kien wis tradizzjonali jew konservattiv, jew kif poġġija hu stess fil-poeżija ikkwotata minn bintu Sara hawnhekk il-poeta u l-politiku Oliver Petala tal-Imoddi. Forsi hemm minnu tal-fehma li aħjar nirrelegawh għall-passat, anke jekk xi kultant infakruh f'xi okkażjoni eċċezzjonali bħal din. Attitudni li mhijiex ġdida intwerid spiss fil-konfront tal-akbar ħassieba dinija tal-Imoddi, speċjalment minn min ħaseb li l-ġenerazzjoni tal-mument hija esklusivament responsabbli biex tivvinta r-rota mill-ġdid. Imma l-mument huwa effimeru. Huwa minnu li aħna fid-dmir li nimirħu f'itinerarji ġodda tat-teorija politika, tal-espressjoni letterarja, tal-ħsieb filosofiku. Madankollu hemm letteratura li tmur lil hinn, li titraxxendi l-limiti spazjali u temporali. Il-letteratura ta' Friġġieri nħossha tħaddan raġġ ta' verità li jinbidlu kemm jinbidlu l-epoki għandu l-potenzjal li jibqa' jiddi. Għaldaqstant, b'sens ta' umiltà u rispett, jaqblilna nkomplu nqalbu kitbietu jekk tassew irridu ntejbu l-esperjenza tagħna fuq din l-art. Nemmen ukoll li qatt m'għandna ninsew il-mantra ta' Friġġieri nnifsu. M'hemmx tradizzjoni ħajja mingħajr modernità u m'hemmx modernità b'saħħitha mingħajr tradizzjoni. It-tiftix għat-triq tan-nofs jibqa' dejjem problematiku f'kull sfera tal-ħajja umana. Il-letteratura ta' Friġġieri tagħtina l-opportunità biex infetħu l-perspettiva, inħarsu lil hinn mill-echo chamber komdu tagħna u fuq kollox infittxu dak il-bilanċ elusiv li bih nivvalutaw l-modi biex nifhmu aħjar is-sitwazzjoni li ninsabu fiha llum, kemm fil-ħajja personali kif ukoll fil-ħajja tagħna bħala nazzjon. Grazzi. Grazzi. Issa nsejħa Sinjora Magdalena van Kullenberg biex taqra silta mill-ġabra tal-akkonti fi gżira ta' Parsik Brufjuri. Grazzi, Sur Speaker. Is-silta ġejja moqrija minn wieħed mir-rakkonti l-iskandlu sabiħ ta' Dunanton. Meta l-Mulej Alla ġie biex jarraq id-dinja t-tieni darba, ħasibha darbtejn u mbagħad biddel femtu u ma rraqiex. Sewwa għaliex għalkemm fid-dinja kollha kien qiegħed isaltan kull ħażen, kienet hemm roqart mimlija nies tajbin. Jekk insib li fadal ftit nies tajbin, li d-dinja ma narraqiex, qal il-Mulej Alla lill-anġli tiegħu. U lill-anġli tiegħu niżlu mill-loli, daru mat-truf kollha tal-art u ma sabux ħlief ħażen ta' kull xorta. Qataw qalbhom u bkew kemm felħu u kienu diġà qatawha li jerġgħu lura lejn is-sema biex iwasslu l-aħbar kera. Meta fetlilhom jagħtu ħarsa lejn il-mappa tad-dinja u lemħu tikka li ma kinux jafu biha. Din it-tikka ma żorniex qalu,
Għalhekk qabdu triq u marru jfittxu din it-tikka. U baġeb kbir għalihom isibu li din kienet gżira ċkejkna maqtuwa mid-dinja u mimlija nies tajbin u ħadu r-ruħ. Kienet il-gżira ta' Parsi. Għalhekk il-Mulej Alla ma reġax għarraq id-dinja u tantu minnu dan kollu li ninsabu hawn nirrakkontaw din il-ġirajja. Kollox kien jimxi sew fil-gżira ta' Parsi, qatt ma kien jirriżenja xi politiku jew ministru għaliex ħadd minnhom ma kien jagħmel xejn ħażin. Laqqas del ta' korruzzjoni ma kun hemm. Id-demokrazija kienet fl-aqwa tagħha u kien hemm biżżejjed minnha. Ħadd ma kien jikkritika l-qrati għaliex hemmhekk il-ħaqq u s-sewwa kienu jsiru l-ħin kollu. Ma kienx isiru suwiċidi, iżda biss in-nies kienu kultant jaqgħu mill-għoli u jmutu. Ma kienx hemm divorzju għaliex iż-żwiġijiet kollha kienu jirnexxu u jimxu ħarir mill-bidu sal-aħħar. U laqqas ma kienet tissemma l-ħtieġa li jitneħħa ċelibat tal-qassisin, għaliex il-koll kienu l-bot mill-problemi li kienu jsibu ruhom fihom il-qassisin sħabhom tal-artijiet l-oħra. L-argument ma kien jissemma qatt, imqar fil-gazzetti, u min kien jittanta jgħid kelma kien jitqis xitan, il-sin ħażin, antiklerikali. U min kien iżerżaq kelma fuq id-divorzju kien jingħad bħala fallut, teddida s-soċjetà, bniedem li kien ħażbal ta' ħmar. F'kelma waħda, il-bnedmin imwielda f'din il-gżira ta' Parsi kienu perfetti. Kollox kien jiġihom tajjeb, ma jisbaljaw qatt, jirnexxew dejjem, eċetera, eċetera. Ta' Parsi kienet art mudell għad-dinja kollha marqa fil-ħażen, fejn kollox kien juri li l-membri tar-razza umana kollha minn barra n-nisa ta' Parsi kienu perfetti. Għalhekk, kemm l-onorevoli u kemm ir-reverendi, il-ħakkiema tal-gżira, kienu nies kuntenti ħafna. Kienu jqisu ruhom xortihom tajba li kellhom f'idejhom gżira tant speċjali bħal din fejn il-bnedmin kienu superjuri, monija bdoni ġenetiċi rari li jeħilsuhom mill-perikli komuni li għamlu żball. Fil-fatt, hawn fil-gżira ta' Parsi biss kienet tgħix ir-razza superjuri. Madankollu, minn taħt kien isir mod ieħor, anzi l-kontrarju. Din hija r-raġuni li l-gżira kien jisimha ta' Parsi. Il-formula sigrita tar-razza speċjali ma kienx dejjem taħdem, u sikwit kienu jitwildu xi skerzi jew mostri li kienu jixbħu lin-nies komuni bħall-oħrajn tad-dinja li kienu jgħixu lil hinn mill-gżira. Minħabba li dawn kienu eċċezzjonijiet, kemm l-onorevoli u kemm ir-reverendi kienu jfittxu li jaħbu dan kollu biex la-d-dinja barralija u laqas il-ħlejja safjin tar-razza superjuri ma jindunaw. B'hekk, ħadd ma seta' jgħid li kemm kienu kotrana dawn l-eċċezzjonijiet. Jingħad x'ingħad ma kienx hemm provi u l-gżira baqgħet tidher bħala art perfetta ta' Parsi. Anka l-anġli li niżlu fis-sema ma kienux indunaw x'kien hemm minn taħt, għax l-anġli għadu fuq kull ma kienu qalulhom l-onorevoli u r-reverendi. U b'hekk laqqas il-Mulej Alla ma ntebaħ, ġiet tajba, għaliex b'hekk id-dinja kollha ħelsitha mingħajr oħra. Dun Anton kien wieħed mill-abitanti tal-gżira ta' Parsi li ma setgħux jidhiraw din is-sitwazzjoni. Kien twieled u trabba hemm bla ma rnexxielu jixħet l-eruq tiegħu fil-font wisq. U għalhekk kien imperfett. Kollox ta' Parsi f'dan il-pajjiż, nħoss nies ġbajt ngħix f'din il-gidba. Minn ġewwa naħsbu mod u minn barra nagħmlu mod ieħor. Jew newxu bix-xewqa li nagħmlu dak li m'għandniex kuraġġ nagħmlu. Għal Dun Anton lil Marija, il-ħabiba tiegħu li issa kien ilu jafa qrib 10 snin. Hemm limitu għal kollox, u għad jasal il-waqt li ngħid biżżejjed u nċarrad din il-gidba kbira li qed ikolli ngħix f'din il-gżira li ma tħallikx tikber u tiżviluppa b'mod naturali. U da qalula waqt li kien qed ħares f'għajnejha u qara li fihom Lena li kien sab sal-aħħar. Grazzi. Grazzi. Sansejjaħ il-Sinjura Justine Somerville mid-Departament tal-Malti dwar l-istramp bejn is-silenzju u l-kliem. Grazzi. Meta poġġejt bil-qiegħda biex nipprepara għal dawn il-ftit minuti kelli nagħmel għażla għaliex il-kliem u s-silenzju jew is-silenzji fir-romanz l-istramp tal-1980 tista' tavviċinhom minn perspettivi differenti. Ngħidu aħna stajt għażilt li niffoka fuq is-silenzju li matul ir-rakkont jimtela bi ħsejjeż differenti bħat-tokki kajmana tal-qniepen, ix-xita ċaqċaq,
it-ħaxwix tal-frija, id-daq tal-pjanu, il-ħostunat tal-bott tal-landa u l-leħen tal-organi imma qatt bil-kliem. Stajt għażilt li nifoka fuq il-kelmiet ripetuti bħal ħadd ma jafni, jew fuq ir-ritornel u f'xi dwejjaq, frażi li r-romanz jiftaħ u jagħlaq biha, jew fuq il-kelmiet frammentati maqsumin f'sillabi bħal insubordinazzjoni u inħobbok. Jew inkella stajt forsi għażilt li nitkellem dwar it-temi tas-suwiċidju u l-omosessualità li jmiss magħhom dan ir-romanz, suġġetti li fi żmien li ġie pubblikat ftit li xejn kienu rappreżentati fil-letteratura lokali. U allura fuq il-mod kif ċertu sens Oliver Frigieri b'dan ix-xogħol imma anke b'xogħlijiet oħrajn kien fost dawk il-ftit li bdew jiksru s-silenzju f'dan ir-rigward. Imma minflok għażilt li nikkonċentra fuq uħud mill-allużjonijiet li jsiru għas-silenzju u l-kliem fir-rakkont għax dan ir-romanz donnu miżawd f'gatt tista' tgħid b'referenzi diretti, espliċiti għas-silenzju jew is-skiet, għall-kelma jew il-kliem, referenzi li daqskemm jikkumplementaw jikkontradixxu lil xulxin u jinnegozjaw l-ispazju ta' bejniethom. F'dan ir-romanz il-kliem huwa deskritt bħala ikraħ u mħaxlef, is-silenzju iswed u mejjed, is-skiet prudenti u diplomatiku. F'waqtiet il-ħoss tal-kliem isir vulgari, is-sikta kapaċi tkun tal-biża', is-silenzju iwennes. ċertu kliem huwa sabiħ imma ċatt bħal tal-kartolini. Niltaqgħu mal-preokkupazzjoni dwar il-faqar tal-kelma li bil-konkretezza tagħha ma tista' tkun qatt manifestazzjoni ġusta tal-verità ġewwiena. Min-naħa l-oħra mir-realizzazzjoni li l-kliem huwa s-sagrileġġ meħtieġ, it-tradiment meħtieġ tal-esperjenza nfissra. Il-protagonista dan ir-romanz jismu Baruch, żagħżugħ ta' 20 sena li fil-waqt li fil-bidu tar-romanz narawh jimxi, jiġri waħdu fix-xita mid-dar saċ-ċimiterju, fl-iżvilupp tar-rakkont narawh iwettaq vjaġġ solitarju, diffiċli, intens, fit-tentattiv li jsib lilu nnifsu u jifhem il-veritajiet tal-ħajja. Kull fejn imur dan iż-żagħżugħ donnu barrani, inkwilin qatt mhu wieħed ta' ġewwa, la f'daru stess, la fis-swali tal-università, la fis-seminarju, ebda komunità mi akkoljenti, ebda waħda minnhom ma ssir tiegħu. Il-lingwa li tgħallem sa minn ċkunitu ssir għodda inutli f'idejh, speċjalment fejn jidħlu relazzjonijiet ma' ħaddieħor, issir saħansitra sors ta' frustrazzjoni. Minkejja li tgħallem l-imperattivi, n-nom, il-pronomi u kapaċi jilgħab bil-grammatika, minkejja li jimla paġna wara paġna fid-djarju bil-kliem miktub, quddiem ħaddieħor spiss jeħillu l-sienu, jimmuta ma jsibx jgħid jew jintrikeb mill-biża' li ma jifhmuhx jew li ma jkunux iridu jisimgħu x'għandu xi jgħid. Baruch għandu ħafna mħabba x'jagħti lil ħaddieħor imma jirrealizza li l-imħabba ta' bniedem teħtieġ il-kliem, kliem li Baruch ma jafx jesprimi. F'Baruch hemm volumi sħaħ mimlijin kliem li hu stess qatt ma qalleb u jtaqluh. Fommu mfawwar bi kliem kbir li ma jistax jesprimi. Meta l-kliem joħroġlu sikwit joħroġ imtertaq, mikul bir-roda ta' fomm marit, jew ta' min jitkellem lingwa barranija l-ewwel darba. L-ambjent donnu kompliċi ma' Baruch, is-silenzju tiegħu spiss huwa komplementat mill-irtietet siktin, miċ-ċipressi muti, mill-kamra sikta, mid-dar sikta, mis-seminarju monument siket b'ħitan sikta b'waqtiet immarkati minn sikta leġġendarja. Il-kurċifiss siket imma josserva kollox, l-Alla ta' Baruch mutu imma jifhem. Fit-talb Baruch jitkellem bil-ħsieb u mhux bil-kliem magħżul b'reqqa kbira. Il-ġenituri tiegħu ma jaċċettawx lil binhom kif inhu jinkwetaw fuq is-skiet li jħasseb is-sikta stramba tiegħu, in-nixfa ta' kliemu, fuq in-nuqqas ta' ventilatura l barra kif tgħid ommu. Min-naħa l-oħra lil Baruch ħarsithom tiskomodah, kliemhom jarah prevedibbli u l-konverzazzjonijiet magħhom jaħrabhom. Minflok jgħidilhom wiċċ imwiċċ jagħżel li jiktbilhom ittra biex jinfurmhom bid-deċiżjoni tiegħu li se jħalli l-istudju fl-università u jidħol is-seminarju. Baruch jidħol is-seminarju bit-tama li jfiq mis-solitudni biex xewqa li jsib familja li tilqgħu, li jinfetaħ beraħ u jitkellem. Iżda l-liġi ta' din l-istituzzjoni timponi perjodi twal ta' silenzju. L-ewwel xhur fis-seminarju ma karatterizzati minn irtiri solitarji u minn silenzji fuq naħa u pritki twal fuq naħa l-oħra li nigżu jxoqqu l-għadam sakemm joħroġ id-demm.
Baruk isib ruħu folla ta' żgħażagħ siekta, bħal marbut u msakkar bħal tiegħu, imma ma jħossux f'postu. Għal kontrarju, is-silenzju u l-ubbidjenza imposti fuqu inislu fih ix-xewqa li jisfronda fommu beraħ u jgħajat il-kliem kollu li jaqa' fuq il-sienu. Il-bżonn li jwerzaq sakemm gerżumtu tinħanaq u tinqasam biex hekk almenu jidħol f'silenzju loġiku li mhuwiex kontra n-natura. Wara liġi tas-seminarju hemm ir-rettur li huwa donnu l-antitesi tal-professur tal-Università li Baruk kien donnu jqim. Kliem il-professur awtentiku, biċċa minn ruħu. Dan il-kliem jimlih u jbidlu lil Baruk. Min-naħa l-oħra, kliem ir-rettur magħżul bi preċiżjoni b'moħħ li jikkalkula u jimmanuvra. Jinsisti fuq l-importanza tas-silenzju li żgħażagħ seminaristi jwiddibhom biex jobdu bla ma jistaqsu, biex jafdaw l-awtorità. Il-ħsieb tal-poter imtenni mir-rettur isir ritornell komuni mingħajr indulġenzi. Bi kliemu jraqqat l-imħuħ u jġelhom jaħsbu kif iridhom hu. Baruk jinqabad bejn l-ammirazzjoni għas-sena tat-taħdit u l-istmerrija għall-assurdità l-anqas u ta' min imerja. Minkejja li Baruk jidħol is-seminarju bil-ħsieb li jaqsam imħabbtu ma' ħaddieħor u jiddiskuti suġġetti differenti, meta eventwalment ippreżenta ruħha l-opportunità li jissoċjalizza ma' sħabu, donna xorta ma jsibx jgħidilhom u jiskanta bil-mod ta' kif uħud minnhom jitkellmu mingħajr ma tinħlielhom il-ħażna tal-kliem. Baruk ma jsib postu fl-ebda klikka ta' ħbieb. Il-ħbiberija tiegħu ma' Anton tibda bis-serqa b'kelma mżersqa bejn posta oħra tar-Rużarju fil-ħin li mhux suppost jinkiser is-silenzju u tintemm din il-ħbiberija tintemm fis-silenzju quddiem il-bieb tar-rettur li jsejħilhom biex iwiddibhom. F'wieħed mill-aħħar mumenti ta' Baruk fis-seminarju qabel ma jiddeċiedi li jitlaq, Baruk u Anton jistaqsu l-istess mistoqsija lil xulxin bejnhom u bejn ruhom. Intu kol qiegħed hawn. U jiftehmu mingħajr ma jilisnu kelma. Dan huwa eżempju wieħed ta' kif in-narrazzjoni f'dan ir-romanz timmina s-silenzju jew timmina il-kliem jew tisfidhom it-tnejn f'salt. Baruk spiss jaħrab il-ħarsa ta' ħaddieħor għax iħossu jitneżza qudiemhom, iħoss li kull rokna ta' ġismu tinkixef taħt il-ħarsa suspettuża li tiklu minn fuq s'isfel iħoss ħwejġu jinħallu u l-buttuni jinfetħu u jaqa' kollox minn fuq u jisfarwin taħt għajnejn in-nies imlibsin li allura għandhom vantaġġ fuq il-pożizzjoni tiegħu. Dan huwa wkoll dak li tagħmel in-narrazzjoni f'dan ir-rakkont li fih il-fruntiera bejn il-vuċi li tirrakkonta u l-vuċi interjuri ta' Baruk sikwit tiċċajpar. Il-qarrejja bejn isiru kompliċi man-nies li għaddu lil Baruk mingħajr bil u bejn isiru kompliċi ta' Baruk għax jingħataw aċċess għal ħsibijiet, l-emozzjonijiet, il-frustrazzjonijiet tiegħu quddiem il-ġudizzji u l-attitudni tas-soċjetà deskritta bħala marida u birda li tadura lil uħud u tqishom l-allat tagħha. L-ispazji mimlija tensjoni bejn is-silenzju u l-kliem jikkomunikaw l-insuffiċjenza u l-limiti tal-kliem, il-pis u l-indeterminabilità tiegħu, ir-reżistenza tas-skiet, mhux biss il-passività, ir-riflessjoni fis-silenzju, fuq kollox jikkomunikaw il-fraġilità umana u l-ansjetajiet tal-inkomunikabilità f'soċjetà indifferenti, oppressiva li tittimbra u twarrab lil min mhuwiex bħal maġġoranza, lil min ma jimxix man-norma, lil min tara bħala teddida l-istrutturi li stabbiliet bil-kejl dejjaq tagħha. F'diskors li l-professur Friġġier jagħmel f'ċerimonja tal-gradwazzjoni fid-disajnijiet fi kliem li jidwi dak tan-narratur tal-istramp dwar l-Università ta' Baruk din id-darba, Oliver Friġġier jitkellem fuq il-banalità tal-kliem imżejjen, frivolu u kapriċċuż li bħal kaxxa infernali jisplodi u ma jfisser xejn. Filwaqt li appella lill-istudenti, nikwota, fart fejn il-kliem mħawwat, fejn il-kelma qajla jistmata jew nfissra tajjeb, tistgħu tkunu intom li tgħidu kelma ġdida. Allura fl-ispazju ta' bejn is-silenzju u l-kliem fir-romanz l-istramp jafhem il-potenzjal għal kelma ġdida, stramba forsi, l-istedina għal kelma li tisfida, li tazzarda, kelma li ma tistenna t-tifħir u l-approvazzjoni ta' ħadd u li ma titlob xejn ħlief il-kuraġġ, l-awtentiċità u l-umanità ta' min il-sena. Grazzi. Grazie.
Issa nsejjaħ il-Dr. Emanuel Mifsud mid-Departiment tal-Malti biex jindirizza il-politika mis-sema l-art kollu kien. Sur President, kollegi u studenti, Sur President, fil-daħla tiegħek inti aċċennajt għal fatt illi il-Professur Friġġieri kien kredenti bniedem ta' fidi kbira. Niftakru fil-klassi spiss kien itennilna illi hu kien bniedem ta' fidi iżda ma kienx jagħti tort lil min kien ateu. U propju għalhekk xtaqt illi fl-intervent qasir tiegħi illum nitkellem fuq ix-xbija ta' Alla u l-kwalità politika illi Oliver Friġġieri spiss kien jagħti lil Alla. Fit-tieni ġabra ta' novelli fil-volum Stejjer għal qabel jidlam, oriġinarjament ippubblikata fl-1983, tiftaħ b'novella dwar traċedja f'kamra tan-nar f'raħal immaġinarju f'Għawdex. In-narratur ħaddiem tan-nar fil-kamra ta' dan ir-raħal jirrakkonta l-ġrajja ta' wieħed minn sħabu li jmut meta fil-lejl tal-festa waqt li kien waħdu iħejji x-xogħol għall-għada il-kamra tisplodi. L-ammirazzjoni lejn ix-xogħol tan-nar qabel dan l-inċident fatali kienet tispira lil dan il-gaj ħaddiema il-fema li l-qawwa tan-nar tal-bombi tal-ġelatina kienet il-qawwa tal-Alla nnifsu. Mattew sieħeb in-narratur u sieħeb Masu li spiċċa splodut kien spiss jesklama b'entużjażmu kbir li l-ġelatina marsusa f'dak il-murtal tal-bomba kienet, nikkwota, il-putinza tal-Alla. Alla huwa n-nar, il-qawwa tremenda u splussiva. Iżda kemm missier in-narratur kif ukoll il-kappillan tar-raħal donnu li kienu jikkoreġu lil Mattew kull darba li kienu jesprimu l-fema li Alla huwa l-vera potenza li titfi kull potenza oħra. Alla huwa tan-nar, Alla huwa n-nar, huwa qawwa li tisboq il-qawwiet kollha l-oħra. Alla huwa entità tal-biża'. Din tista' tidher li hi il-fema popolari aktarx mitmuha minn snin ta' tagħlim dwar il-biża' tal-Alla u l-biża' minn Alla. Alla huwa l-putinza bħal putassa fit-taħlita tal-murtal. U jseħħ l-inċident fatali li donnu jfakkar lil dak li jkun fl-ammonizzjoni ta' missier in-narratur u tal-kappillan. Anzi, il-gaj ta' ħaddiema tan-nar jieħdu l-inċident bħala dbeżbiża mingħand Alla biex ifakkarhom li hu biss huwa l-potenti. In-nar tiegħu ferm aqwa minn tagħhom. Is-supervja tal-bniedem illi ħaseb li jista' jippakkja il-potenza tal-Alla f'murtal u jispara mas-sema. Alla jitkellem bit-traċedji, jitkellem bin-natura. Bħal baħar li jħabbat ma' iħl-irdum f'ta' ċenċ, fejn sħab Masu jmorru jarmu l-kumplament tan-nar li kellhom moħbi u nikkwota. Tlaqna waħedna lejn ta' ċenċ u ħriġna kollox fuq ix-xifer tal-irdum qoli. Taħtna il-baħar kien lest li jibla u jxejjen kollox. F'dan is-sens,
il-baħar huwa l-preżenza talla li tassigura ruħha mhux biss billi joħroġ b'saħħtu kollha imma li saħansitra jumilja lil min rid isir Alla tan-nar fuq l-art. L-istess baħar jerġa' jsir l-istrument talla potenti f'xogħol ieħor ta' Friġġieri miktub sentejn wara li ħarġet din in-novella. L-aktar xogħol magħruf tiegħu Pawlu ta' Malta. Il-ħsieb ċentrali ta' dan l-oratorju, wirt dirett tal-fema li Dunkarm tenna fil-poeżiji Pawlini tiegħu, il-nawfraġju kien mossa politika ta' Alla. Kienet lit moħbija, appuntu Alla, li tqajjem il-baħar, li tfixkel il-vjaġġ lejn Ruma, litteralment tiżvija x-xini Ruman u tħabtu u tkissru mal-blat ta' Malta. Alla li jimmina, li jimmanipula l-istorja għal finijiet politiċi tiegħu. Mis-sema għall-inqas hemm u maħsub popolarment li jammar dan il-politiku, jipprogramma dak kollu li jseħħ fl-art maħluqa minnu stess. Jekk fin-novella li semmejt fil-bidu nieħdu l-impressjoni li din iġbija tradizzjonali talla hija biss it-twemmin popolari ta' erba' raħħala sempliċi li jgħixu għal ħarqa tan-nar ta' darba f'sena, l-oratorju jħeġġiġna nibdlu l-fema u narfu li dan kien it-twemmin ta' Friġġieri nnifsu. Alla huwa l-politiku potenti li juri saħħtu meta jħoss il-ħtieġa. U l-istess jista' jingħad għal Ibnu l-Aziz li fil-poeżija l-akbar mass meeting meta jrid u kif irid jiġbed l-akbar folol għall-akbar laqa politika li wieħed jista' jimmaġina. Laqa li tispiċċa biex tumilja is-supervja tal-politiċi u l-onorevoli, partikolarment dawk Maltin. Grazzi. Ringrazzjak. Xtaqt nagħmel osservazzjoni fuq li għamilt biex nżid mill-dak li qed tajt. Għax jiena vera semmejt kemm kien verament viċin l-ispiritwalità l-ħin kollu ta' Oliver Ġiri. Però ovvjament ma rridx innaqqas minn dak li qed inti li kien jemmen Oliver, il-persuna tux kredenti xorta bl-eżempju, għaliex wieħed mill-iżgur kien jifollowja Oliver Friġġieri huwa l-persuna ta' Pepe Mujica li kien il-kap ta' Trupa Maro sospiċċja President tal-Uruguay, li huwa agnostiku, ateu, imma huwa l-ikbar ħabib ta' Papa Franġisku, li dejjem ġibu prima linja, għaliex bejn ilu bl-eżempju fil-mod kif ħajjax verament politiku uncorruptible, dana kien imur bil-Volkswagen għax-xogħol, $18,000 fix-xahar kien iżomm 1,000 u l-oħrajn imorru għal-fqar, jibqa' jgħix ġal-farm ġifieri. Però grazzi tal-li għamid l-osservazzjoni. Issa nsejjaħ il-professur Bernard Mikallef biex jagħmel minn Dipartiment tal-Malti biex jagħmel l-interventi fuq il-Kostituzzjoni bla klawsoli li s-sigriet fil-lirika ta' Friġġieri. Fedek. Sur President, fil-pożija l-akbar mass meeting, Friġġieri sejjaħ lil Kristu mexxej diżonorevoli li naqqax fina l-akbar Kostituzzjoni. Liġi mwaqfa bla klawsoli u tiġbid bla diskussjoni. F'kuntrast mal-manifesti politiċi li jaspiraw għal rebħa, l-akbar folla segwi lil Kristu id-dittatur ħanin u tellif. F'kuxjenza li tkun sabet qabel fiċċet. Istituzzjoni li ma tistax tqarraq għax mhix magħmula mill-kliem tal-okkażjoni
iżda minn rakkonti umiljanti fluċuħ muti segwu lid-doluri. Ix-xettiċiżmu ta' Friġġieri fil-kelma pubblika, miktuba jew mitħatta, ma taħfirix lid-diskors poetiku innifsu. Fil-poeżija Mulej jilmenta li ma jafx kif is-sentiment se naqbad b'fom minn roddu sħiħu safi, għani fil-kelma kif trabba l-ewwel ġewwa qalbi sikta, bl-implikazzjoni li s-sentiment jitlef is-sħuħija tiegħu malli jitlaq il-ħemda tal-qalb fejn trabba. Bħalma l-Kostituzzjoni titlef l-att kostituttiv tagħha fil-kuxjenza malli tiġi artikulata verbalment. Fattur ieħor li jaggrava dil-problematika tat-tnedija jew il-pubblikazzjoni tal-kelma huwa l-eżawriment tal-enerġija espressiva. Bħalma tixet il-poeżija fl-Oċean ta' Għajnejk fejn il-pindlu żgħar li dalwaqt jinħela u jieqaf jikkorrispondi mal-pinna li dalwaqt taqa' fuq il-karta, f'rassenjazzjoni inartikulata li teliċita t-talba mulejja, nebbaħni jint is-salm li għandi nikteb. Anki forom oħra ta' arti bħal mużika jiġu apprezzati minn Friġġieri skont id-delikatezza kważi muta u evanescenti tagħhom, kif jindika l-enkomju fuq il-qabar ta' Chopin, fejn tingħata tislima lill-kompożitur meqjus bħala il-vuċi ta' kull mutu, bħalli kieku l-bravura tiegħu hija l-kompożizzjoni ta' skiet. Is-skiet, flimkien mal-interruzzjonijiet, il-pawsi, l-ellissi, il-frammenti sintattiċi, il-mistoqsijiet retoriċi li ma jintweġbux u diversi tekniki oħra li jaqtaw id-diskors liriku, joħolqu paradoss fundamentali f'awtur prolifiku li sikwit jiddramatizza l-kliem maqtuħ b'elokwenza abbundanti u bis-solennità metrika tal-endekasillabu, il-vers twil li donnu jrid imeri l-istess waqfin tad-diskors. Dal-paradoss jintwieġeb parzjalment bid-differenza li Friġġieri jagħmel bejn id-diskors majjat, imtambar, jew asserit tal-okkażjoni pubblika u s-sejħa retiċenti tal-oġġetti madwarna, fenomeni mġarbin daqs li kieku fihom infushom diġà huma artikulazzjoni fiżika tas-sensibilità poetika. Mhuwiex faċli tagħti leħen lil fenomeni madwarek bi kliem li aktar milli sempliċement jivverbalizza sitwazzjoni, irrid ngħidu aħna jaqfel il-fdal ta' relazzjoni intima f'xi oġġett fil-qrib, jew isemma li moddi jitnikker f'lokalità evokattiva bħal Furjana, jew joħloq klima pajsaġġistika li tesprimi l-inesprimibbli. Wieħed jista' jiddefinixxi dan il-paradoss skont il-kunċett tan-negative capability tal-poeta romantiku Keats, it-tendenza li kull kittib kbir biex jabita fid-dubji u l-inċertezzi aktar milli jirrisolvihom, li jgħix il-lingwa bħala negazzjoni aktar milli affermazzjoni. Ma dal-prinċipju romantiku wieħed jista' wkoll iżid l-indefinitezza simbolista li tixref lin-nolawn fil-lirika ta' Friġġieri. Fix-xogħol klassiku tiegħu The Simplest Movement, Simmons jitkellem dwar kliem li jiġi evokat mingħajr ma jiġi espress u bil-maqlub forma verbali ipperfezzjonata jgħid sal-punt li tosfor fl-ispiritwalità li teliċita. Is-simbolizmu jissagrifika l-artikolazzjoni preċiża u empirika fġieħ din il-qawwa evokattiva tal-kelma. U f'dan is-sens Friġġieri mhux favur is-skiet bħala nuqqas ta' espressività, issa favur l-allużjonijiet sikta tal-kliem moqri jew mismuħ. Il-motiv ta' kostituzzjoni kuxjenzuża li tiġi qabel il-kelma għandu affinità sħiħa ma' dawn il-massimi romantiċi u simbolisti. Madankollu, hemm ukoll l-argument aktar reċenti tal-ħassieb fenomenoloġista Maurice Merleau-Ponty dwar l-arfien prelingwistiku li fuq imbagħad jinbena jgħid id-diskors kollu tagħna. Fl-essej tiegħu tradott fl-Ingliż Indirect Language and the Voices of Silence, Merleau-Ponty stqar li l-lingwa għandha karattru intrinsikament allużiv u skiet jimla id-diverġenzi u l-intervalli meħtieġa fil-mixja bejn kelma u oħra. Għax il-ftuq tad-diskors jagħmel parti indispensabbli mill-artikolazzjoni tas-sens. Fi kliem iqsar, is-silenzju u d-diskors jiffurmaw tessut wieħed,
bħalma d-dinja fenomenali u l-bniedem li evolva magħha jiffurmaw inkarnazzjoni waħda, tlaħħim wieħed li jara fil-ħajja sensorjalment u organikament. Għal Merleau-Ponty il-lingwa dejjem tinxteħet il-qudiem lejn dak li għad irid jinftiem. U din ix-xeħta projettiva diġà tinkorpora komunikazzjoni muta. Ix-xogħol letterarju jilħaq il-milja tiegħu mhux b'diskors espliċitu iżda billi jagħmel lill-ispettatur jew il-qarrej parteċipi f'dan l-orjentament ħiemet lejn artikolazzjoni, il-ġest kreattiv ta' organiċità li trid tesprimi ruħha. Ronda Sju telabora li bekk l-espressjoni artistika tikseb awtorevolezza mill-moviment intrinsiku tax-xogħol innifsu u tinkludi lill-udjenza tagħha fl-orjentament sieket lejn dak li jonqsu jingħad. Henry Maldinei ukoll josserva b'referenza għal Merleau-Ponty li l-insuffiċjenza fl-artikolazzjoni tal-oġġett jew tal-fatt iżżommna iffokati fuq il-milja tiegħu. Fl-insuffiċjenza hemm l-onestà tal-aspirazzjoni, tal-objettiv li jaqqat il-fakultajiet kollha fi sforz wieħed u kkonċentrat. Meta Merleau-Ponty jitkellem dwar artikolazzjoni li tiġi qabel il-kelma, jara fiha impenn simili biex il-fenomenu il-ġdid jixref jew minn wara entitajiet diġà artikolati jew minn nuqqas innifsu tal-artikolazzjoni verbali. F'dan is-sens, l-onestà bil-fors tmiss mal-muta, bħalma l-kostituzzjoni awtentika tar-ruħ bil-fors tmiss maċ-ċaħda tal-klawżoli eżistenti, f'mira lejn dawk l-aspetti l-oħra tar-ruħ li għandhom is-sinċerità tal-ħtieġa li jingħadu. Aktar ma tagħti prominenza lill-awtentiċità tad-diskors ħiemet jew maqtuħ, is-sensibilità lirika ta' Friġieri inqas tafda diskorsi assertivi, awtoritarji, istituzzjonalizzati, bit-tendenza tagħhom li jaqflu l-isfolġiment kontinwu tal-ħajja f'qafas. Fil-poeżija fidlam ta' issa l-poeta jilmenta ma' Alla talli ħalla bnedmin oħra jitkellmu f'ismu u jbidlu ġmiel il-ħolqien f'dell tal-mewt u l-kruha. Alla jitqies jew tirann talli permetta kliem li mħabba jiġi ċensurat mill-orrif, jew ħanin wisq la darba ħalla d-dinja ssir tafu ħażin minn kelliema li warbu l-kompassjoni u l-estażi fġieħ l-iskemi fissi tal-arfien tagħhom. L-empatija tal-poeta ma' entitajiet oħra retiċenti bħalu, distinti minħabba t-temtin, il-kliem maqtuħ u l-ġesti teneri li jieħdu post l-istereotipi u l-asserzjonijiet verbali isir l-avveniment poetiku innifsu. Lirika kompassjonali sewwa sew għax ma għandix it-tip ta' diskors li Roland Barthes isejjaħlu transittiv, jiġifieri li jrid jgħaddi messaġġ diġà magħmul minflok iġielek teħel fid-dinamika intransittiva, jiġifieri bla tifsira lesta, tal-kliem għadu qiegħed jiżvolġi fuq il-paġna. Skont għada emerġenti li fiha jinstaram saħansiritra jgħid Roland Barthes il-qarrej. F'dan id-dawl jinftehmu aħjar poeżiji bħal int ftit tħobb tiftaħ fommok, fejn kliem il-persuna indirizzata jitqies bħala kartiżar imqatta minn volumi li ma sabux lil min jifhimhom sewwa. Il-qagħda verbalment inkomunikabbli bejn il-kelliem u din nissemmija b'fomma midbuq issir aktar tenera u sublimi propju għax l-inesprimibbli jagħmilha fiżikament u kuntestwalment aktar preżenti. Imqar fl-istennija tal-kliem liriku biex kliema nikkwota jiftaħ qudiemi moħħok beraħ. L-istess iseħħ f'ġmielu ta' poeżiji oħra fejn entitajiet retiċenti daqs il-poeta, il-maħbuba, Alla, il-lokalità fejn trabba u ruħu stess bħala entità mbikma qudiemu jimmaterjalizzaw sewwa sew fil-pawsi, fil-mistoqsijiet,
fl-eżitazzjoni, fl-interruzzjonijiet, fl-apossiopezi, jiġifieri l-qtuħ ta' sentenza qabel tmiema, u forom oħra ta' diskors frammentat, insuffiċjenti jew imxejjen. Fi studju ieħor kont osservajt dan it-tixjin wettiqi b'referenza għal poeżiji bħal il-litanija tax-xewqat, fejn il-poeta jafferma li, nikwota, il-kelma straordinarja titlissen meta ma jintqal xejn, li l-għarfien jiġġedded minn fehma nieqsa, li ħarsa unika tinkiseb fl-għajnejn meħuda min-nas u li l-mużika esklużiva tinqabad biss minn widnejn torox. Hemm kelma li tlissina meta inti ma titkellimx. Hemm ħaġa li tifhimha meta inti ma tifhimx. Hemm ħarsa li tħarisha x'ħin jaqa' n-nas f'għajnejk. Hemm mużika li tisma' jekk imtarxin widnejk. Interrott fil-mixja diskursiva tiegħu, il-leħen liriku jattwa potenzjal evokattiv akbar mill-artikolazzjoni. U l-aġenzija konnotattiva, il-poeżija bħala avveniment suġġestiv, tibda u tibqa' għaddejja lil mill-konfini lessikali jew komunikattivi tal-espressjoni maqtuwa. L-apossiopezi, il-qtuħ ta' sentenza qabel tmiema, mhijiex biss sentenza maqtuwa qabel tmiema fi friġieri, l-apossiopezi hija wkoll impetu emottiv, kunċettwali jew esklamattiv, meħlus mill-kliem u li jmur lilin mit-tarf artikolatorju. Dan it-tip ta' leħen liriku li jsib potenzjal allużiv ġdid fid-dbikkim tiegħu ma jsofrix l-imbarazzament tal-politiku, tax-xandar jew tal-lettur akkademiku x'kien toqsilhom il-kelma. Huwa leħen ibbażat fuq l-inesprimibbli espressiv. Kif josserva Merleau-Ponty aħna diġà ninsabu fiżikament u allura jgħid intellettwalment intonati mal-loġika sikta tal-ħwejjeġ madwarna, b'ġisem li huwa l-medju biex niksbu dinja u b'dinja li mill-banda l-oħra hija l-filtru materjali li minnu jgħaddi t-tiġrib sensorju ta' ġisimna. L-eqdem espressività f'dan id-dawl mhijiex magħmula minn diskors intelligibbli, iżda minn empatija sensorjali mal-oġġetti komuni u s-suġġetti l-oħra madwarna. Fl-eleġija Pellegrin Distratt li l-sien sigriet tat-tarbija mejta jitlob qabel xejn din l-empatija mal-ħoss tiegħu. Il-sien moti prominenza mhux bis-sens li ma jesprimix fil-fatt, iżda bir-reżonanza alliterattiva tiegħu. Nikkwota. Bl-sien sigriet lis-sintli dil-kelma ta' qatt. Kantajtli l-eleġija ta' bniedem li mu ħadd. Hawnhekk iċ-ċaħda definittiva tal-ħajja, dil-kelma ta' qatt, tiġi attribwita lil-leħen aktar fonemiku alliterattiv milli razzjonali, aktar fiżikament eleġijaku, kantajtli l-eleġija, mill-poeżija nifisha, aktar indikattiv ta' preżenza nieqsa bniedem li mu ħadd milli ta' identità imwettqa b'xi rakkont. Iżda minn dan l-sien minn taħt tal-ħlejqa nieqsa ifeċċ ritmu ta' eternità. Il-kwalità fiżika tiegħu tikseb ukoll dimensjoni metafisika u jibda jinħass organikament qrib tal-vuċi u ritmikament infinit. F'termini fenomenoloġiċi, din il-qagħda titqies bħala immanenza trascendentali, jiġifieri abitazzjoni f'korporalità li taqadna mad-dinja u mal-oħrajn u permezz ta' din l-immanenza materjali mixja perċettiva lil mill-limiti viżibbli tagħha. L-istess jista' jingħata tleħħin minn taħt l-ilsien tar-ribel ġentili, it-tieni iben mejjed tal-poeta li għal ftit ħin wara twelidu jitnifes kliem li m'għandux storja. Iżda
irid jisfida iż-żmien. Hawn ukoll il-ħoss minn taħt u bla rakkont tat-tarbija moribonda joffri espressjoni organika li madankollu diġà sorpassat il-ħajja irrazzjonalizzata b'rakkont. Is-skit palpabbli u evokattiv ta' Friġieri jidher ukoll fl-iskambju spontanju bejn lokalitajiet ħinijiet sublimi fuq naħa u l-poeta bħala sensibilità reċittiva fuq l-oħra. Eżempju pjuttost elaborat jinsab fil-poeżija Nidħol fis-silenzji tiegħek, fejn is-skiet tal-persuna indirizzata jieħu l-għamla ta' ospizju ħiemet. Spazju fiżiku ta' wens li jilqa' fih lil-kelliem immeraviljat daqs tifel. Jitbexqu twieqi tas-silenzju tiegħek u ħafin idħol ħiemet biex niskopri skantat bħal tfajjel ma jaf xejn mid-dinja, jaqa' minn fommi tqil il-kliem bħal ġebel, jistabat fuq il-qija u inti tiġbru. Nittawwal fis-silenzji skuri tiegħek, il-monasteri tal-iljiel imħasba, fejn ruħ li ma torqodx tqum tippassiġġa. Id-dħul tal-poeta tfajjel fil-ħemda monastika tas-semmija tiegħu mit-twieqi tas-silenzji ħosbiena tagħha jikkonsisti f'elokwenza korporali attwata f'santwarju uman fejn l-iċken verbalizzazzjoni ssir l-istorbju profan tad-diskors jistabat fuq il-qija, kliem li jinterrompi komunjoni u għarfien eqdem minnu. L-idea ta' ħemda fiżikament abitabbli u disturbata bil-kliem għandha tnebbaħna għaliex parti ġmiela mill-lirika ta' Friġieri timmalja flimkien lessiku dwar il-lingwa, paġni, dizzjonarju, sillabi, reġistru korporali u l-aspetti spiritwalment evokattivi ta' l-ambjent. Minħabba il-ħin se jkolli niqafaw, ma nkomplix diskors li huwa estensiv għax is-silenzju ta' Friġieri lirikament ma jispiċċaqat. Però kieku kelli niġbor il-pija tad-diskors tiegħi, Sur President, f'sentenza waħda li hija l-qofol tal-punt li qed nipprova nagħmel, naħseb tkun din. Ħu ħsieb il-Kostituzzjoni siekta tiegħek u ħalli l-klawżoli jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Grazzi. Grazzi. Issa nsejjaħ il-Sur Robert Mikallef mid-Departiment tal-Politika Pubblika biex jagħmel preżentazzjoni tiegħu fuq it-taqtija ta' ħsieb kittieb politiku. Fidejk. Grazzi, Sur President. Hawnhekk ser nitkellem dwar qafas ta' analiżi li jiena nħoss huwa adattat biex napprezzaw il-ħsieb ta' Oliver Friġieri u r-relevanza soċjali u politika tiegħu. Mhux biss kif jorbot ma' Malta, iżda wkoll ir-relevanza internazzjonali tiegħu. Qed inħares lejn il-ħsieb ta' Friġieri kif rifless fil-kitbiet tiegħu b'mod partikolari fuq dawk li jiena nikkonsidra huma żewġ pilastri ta' ħsieb tiegħu. Id-dimensjoni eżistenzjali, jiġifieri s-sens ta' eżistenza, u d-dimensjoni epistemoloġika, jiġifieri s-sens ta' għarfien. Fil-fema tiegħi dawn it-tnejn huma dimensjonijiet importanti tal-immaġinazzjoni intellettwali u artistika ta' Friġieri. Id-dimensjoni eżistenzjali hija marbuta mad-definizzjoni ta' Friġieri tal-letteratura u r-rwol tiegħu bħala kittieb u l-influwenza li jista' jkollu bħala kittieb fis-soċjetà. Min-naħa l-oħra, dimensjoni tal-għarfien hi marbuta ma' twemmin ta' Friġieri fis-sens tal-għarfien bħala l-ikbar qawwa jew poter li jista' jkollu l-bniedem. Il-ħtieġa ta' interrogazzjoni jew tfittxija intellettwali kontinwa tal-bniedem ordinarju biex jaraf lilu nnifsu jkollu rajħ fidejh. Permezz ta' dawn iż-żewġ dimensjonijiet qed nipprova nagħti spjegazzjoni u nkejjel tensjonijiet jew it-taqtijat fil-ħsieb ta' Friġieri fuq diversi binarji u hawnhekk ser insemmi 6 minnhom.
L-ewwel, it-tensjoni bejn ir-rwol tradizzjonali tal-letteratura fis-soċjetà Maltija, meqjusa bħala sentimentali, jew min-naħa l-oħra kitba li tikkultiva dialettika li se ġiet imwarba. It-tieni, it-tensjoni bejn is-sejħa qawwija u kontinwa ta' Friġġieri biex in-nies jaqraw jitgħallmu dwar il-ħajja ta' madwarhom, ma fl-istess ħin il-konvinzjoni tiegħu li n-nies diġà għandhom l-għarfien dwarhom infushom u dwar id-dinja ta' madwarhom, ibbażata fuq l-esperjenza tal-ħajja tagħhom, li iżda forsi mhumiex konxi biżżejjed minn dan l-għarfien. It-tielet, it-tensjoni bejn in-nazzjonaliżmu ta' Friġġieri li fl-istess waqt jirnexxielu jitraxxendi biex imur oltre minn dan l-istess nazzjonaliżmu. Ir-raba', it-tensjoni ta' Friġġieri bejn li insisti li t-tradizzjoni għandha tkun osservata u preservata, iżda fl-istess ħin ikun miftuħ b'mod radikali għall-bidla. Il-ħames, tensjoni wkoll bejn l-apprezzament tad-diversità u d-differenza fl-opinjonijiet politiċi, iżda li fl-istess waqt jikkritika b'mod qawwi id-dualiżmu politiku u kif dan jifga l-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Is-sitt punt, it-tensjoni bejn il-fatt li kien konxu mill-iżvantaġġi u perikli tal-integrazzjoni mal-kontinent Ewropew, iżda fl-istess waqt entużjażmat ħafna dwar il-mod kif bil-vjaġġ Ewropew Malta setgħet issaħħaħ l-eruq tagħha stess. Friġġieri kien prodott ta' żmienu. Iż-żminijiet ta' wara t-tieni gwerra dinjija, żminijiet tal-ġlieda kontra l-kolonjaliżmu, nazzjonaliżmu bħala mod kif wieħed jissopravivi u jippreserva l-identità ta' nazzjon fil-bidu tiegħu filwaqt li jitħabat għall-espressjoni kulturali u politika tiegħu stess. Hawnhekk irid nikjarifika li dawn il-preokkupazzjonijiet bir-rwol tal-letteratura bl-ibda mod ma kienu uniċi għal Friġġieri u lanqas nistgħu ngħidu li Friġġieri jista' jiġi interpretat b'mod ristrett bħala kittieb nazzjonali. Bħalma nistgħu norbtu tħassib eżistenzjali ta' Friġġieri mal-idejat ta' Jean-Paul Sartre, nistgħu ngħidu wkoll li hemm kittieb oħra postkolonjali f'pajjiżi differenti li wkoll jidentifikaw mal-tħassib eżistenzjali ta' Friġġieri. L-interess ta' Friġġieri fl-esperjenza tal-kittieb jew kittieba kienu jmorru lil mill-kuntest Malti u kien estremament kurjuż dwar il-kondizzjoni tal-kittieba f'partijiet oħra tad-dinja. Pereżempju l-Unjoni Sovjetika u pajjiżi oħra tal-Lvant. Kien spiss jattendi konferenzi internazzjonali u jippubblika intervisti u artikli dwar kittieba li jkun iltaqa' magħhom, pereżempju Wozniacki. Hawnhekk tajjeb li nfakkar kemm kien ħada buffiża Friġġieri meta Mintoff kien qal, u l-President tal-Kamra diġà għamel referenza liha fil-bidu, min m'għandux jagħmel jikteb ktieb. Oliver kien fehem din bħala attakk fuq l-intellettwaliżmu. Iżda aktar tard, meta Oliver kien sar jaf mill-viċin lil Mintoff u kien jiltaqa' miegħu Dellimara u anke kiteb dwaru u kien fehem li Mintoff kien qed jirreferi għal dik il-letteratura inutli u sentimentali. U li fil-fatt Mintoff kellu rispett kbir għax-xogħlijiet ta' Friġġieri għax kienu mmirati biex jgħinu lin-nies ordinarji jifhmu l-ħtieġa għal bidla soċjali. Dan kien jikkorrispondi sew mal-konvinzjoni kemm ta' Mintoff kif ukoll ta' Friġġieri li l-kittieb għandu jkun l-aġent tal-bidla. Li jiżra f'moħħ in-nies il-bżonn li jqumu minn nasa u jieħdu kmand tagħhom infushom. Fil-fatt, għal Friġġieri l-għarfien huwa l-vera poter. Dak li jagħti aġenzija lil min hu taħt oppressjoni bil-kolonizzatur jew mill-politiċi jew min iħaddem. L-għarfien huwa l-poter u aħna l-kol kapaċi naħsbu niddubitaw l-għarfien impost fuqna. Dan skont Friġġieri kif artikolat anka permezz ta' Karlu Manni fil-Parlament ma Jikbrux Fjuri. Friġġieri ma kienx jimira il-kitba tiegħu lejn qarrejja intellettwali jew b'edikazzjoni għolja, iżda lejn nies ordinarji u spiss tenna li kiteb il-kotba tiegħu b'mod li kull qarrej jista' jifhem. Dan ma jfissirx però li l-pożizzjoni ta' Friġġieri kienet arroganti jew li qatt kellu ambizzjoni li jitkellem għal xi ħadd. Anzi, kien dejjem juri umiltà mill-ikbar. Fid-diskors famuż tiegħu ta' 30 ta' April 1981, preċiżament bħallum 41 sena ilu, diskors msejjaħ il-ħaddiem taħt assedju, Friġġieri appella
biex il-ħaddiem mhux biex jitmexxa imma biex imexxi. Għax il-ħaddiem għandu moħħ u għandu il-sin. Fi spiritu tipikament Hegelian, Friġieri jibgħat messaġġ lil ħaddiem li huwa għandu jkun is-sit u mhux l-sir. L-idealizmu twemmin profond ta' Friġieri fil-qawwa tan-nies imorru lil mill-konfini nazzjonali u dan jidher li joħloq tensjoni man-nazzjonaliżmu tiegħu stess u max-xewqa tiegħu għall preservazzjoni tat-tradizzjoni Maltija. Punt importanti ħafna Friġieri kienu ukoll dwar kif nistgħu nittraxxendu n-nazzjonalità u nippreservaw il-mod ta' kif nafu l-affarijiet ta' madwarna. Nazzjonaliżmu ta' Friġieri twieled f'sitwazzjoni speċifika ta' tifel imwieled fi żmien kolonjaliżmu Brittaniku li mbagħad ra twettiq tal-indipendenza ta' Malta, iżda li kien dejjem konxu li s-soċjetà Maltija hija maqsuma fuq il-kwistjonijiet ewlenin marbuta mal-futur ta' Malta. Nazzjonaliżmu ta' Friġieri mhu bl-ebda mod tip ta' xoviniżmu li ħares il-ġewwa u lanqas mhu nazzjonaliżmu li ma jista' jirrelata miegħu ebda pajjiż ieħor f'sitwazzjoni simili. Kien tip ta' nazzjonaliżmu marbut mal-idea li dan il-pajjiż xkejken forma ta' city state ma kellu l-ebda garanzija li jibqa' jeżisti u seta' jżomm fuq saqajh biss jekk jaraf lilu nnifsu u jaraf dak li jagħmlu differenti minn ħaddieħor inkluż il-lingwa u tradizzjoni kattolika. Friġieri kien kattoliku devot, iżda dogmatiku. Sem il-mara fis-soċjetà u l-kwistjoni tat-tħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea jistgħu jservu ta' eżempju ta' dan. Dwar il-mara għalkemm kien nostalġiku għal dik il-mara ta' fibra morali li taf tmexxi l-familja f'perjodi fejn in-nisa laqas kellhom drittijiet ċivili, kien fl-istess waqt affaxxinat bl-emanċipazzjoni tal-mara fil-livelli differenti tul iż-żmien. Dwar l-Ewropa, għalkemm kien konxu mitħassib ta' ħafna inkluż persuni influenti fil-Knisja Kattolika nkwetati mir-riħ qawwi li kien se jidħol mill-kontinent, kien għaraf li d-deċiżjoni tal-Maltin li ssieħbu fl-Unjoni Ewropea kienet deċiżjoni li minkejja l-iżvantaġġi seta' tippermetti li l-ispirtu Malti ikompli jingrana anke jekk quddiem Brussell id-djufija tal-karattru fil-livell politiku u popolari kienet ta' periklu. Dan kien suġġett li kont niddibatti ħafna ta' spiss ma' Friġieri meta fis-snin tan-negozjati għas-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea jkun naħdem mal-Kummissjoni Ewropea u kont parti mid-delegazzjoni tal-Unjoni Ewropea għal Malta. Għalija dak iż-żmien l-isfida ewlenija ta' Malta kienet kif se tkampa taħt il-pressjoni kompetittiva tas-suq uniku u kif tlaħħaq mal-obbligi kbar amministrattivi u istituzzjonali tal-Unjoni. Però l-Friġieri, il-mument tal-verità u l-punt l-iktar kritiku ma kienx politiku jew ekonomiku, iżda kulturali. Kien konvint li l-politiċi fuq iż-żewġ naħat kienu qed jagħmlu sottovalutazzjoni tal-gravità tas-sitwazzjoni u rrid li jarfu li ma setgħux jibdlu l-kors tal-istorja. F'intervista interessanti ħafna kien nagħmel ma' kittieb Awstrijak Andreas Weber fl-2001, dan il-kittieb Awstrijak saqsa lill-Oliver il-mistoqsija sempliċi. Int favur li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea? It-tweġiba ta' Oliver kienet hekk, daqsxejn sempliċi mill-mistoqsija. Ma jkunx għaqli, qal Oliver, forsi anke fatali għal nazzjon daqshekk ċkejken li jissottovaluta l-vantaġġi u l-perikli assoċjati ma' din l-eventwalità. M'hemm l-ebda soluzzjoni ċara, l-ebda għażla korretta, ovvja, evidenti minn nfisha, iżda biss waħda komplessa u komplikata. Id-deċiżjoni tajba tintlaħaq fit-tul jekk l-isforzi jinġabru kollha fl-istess direzzjoni. Il-każ ta' Malta huwa uniku għaliex Malta hija eċċezzjoni, b'definizzjoni. L-istorja u anke bis-sitwazzjoni ġeografika tagħha, anke l-kultura tagħha tiġġustifika interpretazzjoni interkontinentali. Issaħħaħ il-pretenzjoni ta' Malta f'għajnejn Brussell, iżda tikkomplika l-affarijiet għalina bl-istess mod. Għad iridu nħassru ġbija ta' ex-kolonja li involontarjament spiss inpinġu. Nagħlaq l-kwotazzjoni. Ma nixxi ngħidu li meta inti tmur referendum biex tivvota quddiem il-karta tal-vot, inti fil-karta tal-vot kull ma tkun tista' tagħmel tittikkja iva jew le, jekk tagħmel dit tip ta' riflessjoni
żgur tħassar il-vot kun qiegħed. Però il-punt fundamentali jiena li qed nagħmel hawnhekk huwa dan. Li qed il-Friġieri kien jinsisti fuq il-preservazzjoni ta' tradizzjoni, mhux dik ta' ċeremoni, imma dik mifhuma bħala mod indiġenu ta' għarfien, ibbażat fuq il-kontest storiku u l-esperjenza speċifika tal-poplu Malti, kif meħtieġ biex jgħix kull sfida tal-preżent u tal-futur. Dwar it-tribalizmu politiku Friġieri kien għalhekk kollox f'Malta u partiġan, awtomatikament diviżibbli fit-tnejn. Fil-waqt li Friġieri appella l-għaqda tal-Maltin u l-ħruġ mill-istruttura mentali tal-partiġanizmu li kien jara bħala l-akbar periklu għall-identità Maltija u l-preservazzjoni tal-indipendenza u l-aġenzija tagħha, kemm f'Malta kif ukoll fil-qasam internazzjonali. Fl-istess ħin kien japprezza ħafna d-diversità tal-opinjonijiet u d-deliberazzjonijiet bir-raqqa tal-opinjoni ta' kulħadd. Meta ġieli kont immorandu, mhux l-ewwel darba li kont insibu jisma' l-programmi fuq ir-radju fejn in-nies iċemplu biex jgħidu tagħhom dwar l-attwalità politika. Meta tkellem dwar id-dualizmu politiku f'Malta, Friġieri kien għalhekk. Aħjar li jkollok żewġ idejat minn waħda, imma hemm bżonn l-għażla. Dik l-għażla tidħol fil-fond f'dak li hu eminentament Malti. Tmiss l-eruq tagħna jew biex issaħħaħhom jew biex iddajjifhom. L-opinjonijiet huma differenti. L-argument bl-ebda mod mu sempliċi, nagħlaq il-kwotazzjoni. U nikkonkludi billi niġbor dak li jiena nħoss huma l-iktar punti ċentrali. L-ewwel il-kitba bħala l-ħsieb intellettwali, l-importanza li l-kitieb ikun impenjat soċjalment u anke politikalment. It-tieni, l-istorja tan-nies ordinarji għandha tkun dejjem ċentrali. It-tielet, mistoqsijiet eżistenzjali dwar ir-rol tal-letteratura u l-kittieb fis-soċjetà, iżda wkoll l-importanza tal-inkjesta dwar il-bażi tas-sopravivenza ta' nazzjon żgħir. Ir-raba' tħassib epistemoloġiku, l-għarfien li diġà qiegħed hemm fil-ħajja u l-esperjenza tan-nies. Il-ħames, il-bżonn ta' diversità ta' opinjonijiet u emanċipazzjoni mill-firda awtomatika tas-soċjetà fuq linji partiġani li għax in-nazzjon jinsab maqbud fil-firda li tippermetti li ħadd ieħor juża għall-interessi tiegħu. U fl-aħħar, u naħseb li punt kritiku essenzjali għalija l-qalbi ħafna, il-messaġġ ta' Oliver Friġieri huwa messaġġ universali. Ġifieri mhux biss relevanti japplika l Malta, ma relevanti anka internazzjonalment. Grazzi ħafna. Grazzi. Temmejna l-interventi preparati għal din il-konferenza, però xtaqt li niftaħ il-flor għal min jagħmel intervent jidentifika ruħu jagħmel intervent fil-qosor osservazzjoni fuq dak li ntqal jew Professur Cassola. Grazie, Sur President. Naħseb li rajna mill-kellima differenti, l-sfaċċettaturi differenti tal-kidba u l-ħsieb ta' Oliver Friġieri. Jiena interessani nara wkoll l-attwalità tiegħu u kemm tallimna mill-lezzjoni politika tiegħu. Naturalment jiena se nafas daqsxejn fuq il-ferita, se nqed fil-feriti, għax naħseb il-konklużjoni tiegħi hija li ma tantx tallimna minn dawn almenu l-40 sena kważi li minn mindu kiteb il-Parlament ma jibbrixxuri. Mek huwa b'mod eleganti Karlu Manju jgħid li l-politiċi xekk bnejtu l-kult tal-medjokrità. U jien nistaqsi llum għad għandna l-medjokrità fil-politika Maltija. Meta nara ċerti risposti tipo u hija b'daqshekk ġej minn politiċi Maltin daw. Jew kella u hija kamon naħseb li sfortunatament għada tirrenja u tirrenja sodi il-medjokrità. Mbagħad apparti l-ktieb li nkiteb 36 sen ilu, però għandu anki l-autobiografija tiegħu. U din nkitbet 23 sena wara fil-Parlament Mike Bruxjuri u għandu paġna fuq fil-Parlament Mike Bruxjuri 655-656. Jibda din il-paġna billi jgħid jerġa' jistaqsi da fit-2008.
qegħdin jikbru fjuri fil-Parlament u jispiċċa b'kwotazzjoni minn onorevoli, tweġiba ta' onorevoli għallu napprezza l-intenzjoni tagħkom imma fil-Parlament ma jikbrux fjuri. U issa nagħmel riferiment għall-lum, ġifieri il-Friġġieri rrid Parlament miftuħ għall-poplu, għall-idea tal-nies li jilqa' lin-nies. U jien naħseb, Sur President, ġa l-ewwel ħaġa li meta naslu isfel, nsibu dik il-barrikati li qed jimbuttawna u jgħiduna qogħdu l-barra minn hawn intom m'intomx parti minnha, dik hija ġiġa ħaġa ħażina u naħseb li trid tissowwa. It-tieni waħda hija li suppost dan il-Parlament fetaħ il-petizzjonijiet fil-leġislatura li għaddiet. Issa l-bieraħ kombinazzjoni komunikajt hawnhekk biex għax jien affirmajt xi ftit minn dal-petizzjonijiet u qaluli li ġew diskussi 38 petizzjoni u ingħalqu. Jiena li ffirmajt uħud minnhom ma nafx xejn da. Il-Parlament ma wiġibnix dwar il-petizzjoni tiegħi li uħud minnhom naħseb li huma serissimi, ingħalqu riżultat x'inhu? Kemm il-raġun ingħataw dawn it-38 x'ismu petizzjoni u kemm minnhom ingħataw raġun u kemm ġew implementati mbagħad ir-rakkomandazzjonijiet. U fl-aħħar riflessjoni fuq il-Parlament li se jibda il-ġimgħa d-dieħla imbidel ħadna xi lezzjoni. Naturalment hemm bosta uċuħ ġodda li għad iridu naraw kif jimxu. Fil-fema tiegħi hemm nies li ma jsoqilhomx li se jkunu hawn ġew. Sfortunatament bil-manuvri ngħidilhom maħmuġati li saru mid-duopolju li nitkellmu dwaru se jkollna nies hawn ġew li forsi la ħarġu u ġabu inqas voti u nies li ġabu iktar voti u qed nirreferi għan-nisa hawnhekk mhux għalija, għan-nisa li se jibqgħu barra minħabba l-gamorri li ġew miftehma fil-Parlament Malti bejn iż-żewġ partiti biex jeskludu il-mara Maltija. Tkun biss mara nazzjonalista jew mara laburista li tista' tiġi co-opted hawn ġew. U l-aħħar punt, sfortunatament, dan il-Parlament se jkun hawn ġew min kellu relazzjonijiet mill-qrib mal-preżunt assassin, għandna almenu 3 deputati, għandna ieħor bdel ta' hold-up. It-traġedja mhux hija kbira, ma mhux tant li vvutawlhom in-nies li hija ġa traġedja, imma traġedja li l-partiti Maltin jikkandidaw dawn it-tip ta' nies għall-Parlament Malti. Ringrazzjak. Ringrazzjak. Kemm nagħmel l-osservazzjoni fuq li għamel issa l-Prof Kassola. Ovvjament fuq il-barriers ma nafx forsi sifer f'postijiet oħra. Il-Parlament ċertu sitwazzjonijiet li ikollu s-sigurtà tiegħu, verament mhux feliċi hemm dak il-barriers, hemm sistemi oħra kif tassigura s-sigurtà. Naċċertak Arnold minn ħatija jiena qed nagħmel minn kollu biex kemm jista' jkun. Il-Parlament ikun sigur għal kemm il-membri waqt li titlu, għaliex ovvjament il-demokrazija titlob li wieħed jista' jiddemonstra, eċetera. Però tagħti l-protezzjoni kemm għall-membri dieħlin u ħirġin biex jagħmlu xogħolhom. Rigward il-Kumitat Parlamentari tal-Petizzjonijiet, tajb li tkun taf li dan huwa kumitat li f'din l-aħħar leġislatura beda jaħdem. Għamilni online biex niffaċilitaw li kulħadd mhux tiġi qed mersi ta' parlamentari tgħidlu għamil pjaċir resaq il-petizzjoni xi ħaġa li kien iddejjaqni jiena, allura inti ċittadin dirett taqbad u tidħol. Fuq il-follow-up tagħha, eċetera, ovvjament dak hemm iċ-ċemen tagħha, iċ-ċemen tiegħu, ovvjament issa fil-leġislatura li jmiss naraw daqsxejn anke kif titħadem aħjar, dan huwa punt importanti għalhekk qegħdin hawnhekk. Dwar membri li jitilgħu bid-del tagħhom u d-del tagħhom dik hija d-demokrazija, popli jivvota, però l-osservazzjoni il-liġijiet hawn isiru, ma jsirx għandek jew għand xi ħadd ieħor, il-liġijiet la jsiru hawn jiġu osservati. Issa l-liġijiet ta' jsiru, pereżempju fuq il-kwoti tan-nisa, il-partiti politiċi tnejn, il-gvern u oppożizzjoni, it-tnejn unanimament qablu issa ovvjament qed tagħmel kawża, issa komplija fil-qorti ma' dik hija l-pożizzjoni. Aktar interventi. Għandna xi interventi ieħor mill-flor?
Jekk le, nixtieq nirringrazzja lil kulħadd ta' dawna l-interventi li kellna f'din il-konferenza, l-ewwel konferenza importanti għalija nazzjonali li mtella mid-Departiment tal-Politika Pubblika u Dipartiment tal-Malti. Irid nikonoxxi wkoll il-preżenza hawnhekk tal-Dr. Emmanuel Said li huwa id-dekan tal-Fakultà tal-Ekonomija u Management u Accountancy. Ovvjament l-interventi kollha kienu validissimi, inkluż anka ħsibijiet li wieħed jista' jaħseb fuqhom. Jiena tal-idea, mhux se noqgħod nirrepeti u mmur fuq il-punti saljenti li kull kelliem għamel, però jien naħseb li tkun idea tajba illi il-Parlament bħalma għamilna f'okkażjoni oħra nagħmlu traskrizzjoni ta' dawn l-interventi kollha u noħorġu pubblikazzjoni biex nagħtu ġieħ dal-ġgant nazzjonali Oliver Frigieri dwar dan suġġett il-poter tal-kelma u hekk ikollna l-pubblikazzjoni ta' dan kollu li sar f'dina il-konferenza nazzjonali. Nirringrazzja kulħadd u nistieden kulħadd hawnhekk biex nieħdu ritratt kommemorattiv. Grazzi ħafna. Iva, inklużi nistebu. Hawnhekk għandna l-St. James Gallery mimlija u nirringrazzjakom ukoll tal-parteċipazzjoni minn ħataw. Grazzi ħafna. Il-poezija hija l-ġeneru l-aktar għal-qalbi, l-affarijiet l-aktar li ktib tal-qalbi kieku kellhom il-kodba tiegħi jekk ħaqhom jibqgħu. Jitwarbu, nitlob sempliċement li jibqa' l-ktib tal-poezija tiegħi fi dak huwa l-eżes u l-aqwa ħaġa li għandi fil-ħajja. Il-Professur Oliver Frigieri, poeta prolifiku, kritiku u awtur ta' romanzi li huma magħruf f'Malta u barra minn Malta. Fisem il-Gvern u l-popolu nagħtik l-insinja ta' membru tal-Ordni Nazzjonali tal-Meritu. Parti mis-sena tal-awtur għabex xejja li jkun fid-din leħi nifsu. It-tieni li jirrealizza li huwa mhux aħjar jew differenti mill-oħrajn. Ġifieri jikteb bħalli kieku kien il-bidem tat-triq, għal kollox huwa jkun fit-triq u lek huwa skibad.